L-odwa tajba u merħba bikom, grazzi li tinaqdu maħna l-lun il-ġimgħa 12 ta' Mejju, il-ħin huwa 9:09 u ftit minuti. Għamlu din it-trasmissjoni biex fija intom il-ġenituri tal-bniet li ħadtu sem fil-polza tal-għażla tagħmlu l-għażla ta' skola tagħkom. Nirringrazzjakom tal-parteċipazzjoni tagħkom fil-laqgħa li kellna l-bieraħ bi preparazzjoni għal din ir-reġistrazzjoni tal-għażla tal-iskola li se tagħmlu dolodu. Il-programm tagħna dolodu huwa maqsum fi 3 partijiet. L-ewwel parti għandna nitolbu ftit flimkien u mbagħad nagħmel introduzzjoni żgħira fejn pjuttost infakkarkom f'dak li diġà batnilkom fl-email u anke li semmejna l-bieraħ, ċoe kemm għandna postijiet skola u mbagħad tibdew tagħmlu l-għażliet tagħkom. Sa dan it-tant diġà bdejna nċemplu lil dawk li qegħdin fuq quddiem fil-polza fir-riżultat tal-polza tal-għażla tajjeb. U minna ftit ieħor nerġgħu nċemplulhom mill-istudio biex jagħtuna l-għażla tal-iskola tagħhom. Infakkar lil kulħadd li t-trasmissjoni mill-istudio tieħu ftit tal-minuti sakemm tasal fid-djar tagħkom. Jiġifieri meta jien inkun tinkellimkom minn fuq it-telefon, intom fuq id-dar, fuq l-screens tagħkom tkun waħdkom ittaraw u tisimgħu dak li jien inkun għad ftit minuti qabel. Toqgħodux tistennewnu li niġu up to date, mbagħad jiġi dak wara tajjeb għax hemm dina l-ispazju dina li jgħaddi ftit tal-minuti sakemm il-trasmissjoni tasal permezz tal-internet mill-istudio fid-djar tagħkom. Nagħtu bildu għal din il-laqgħa magħna dolodu għandna wkoll in-notar Roberta Kwelina, għandna lil Gejtu Farrugia wkoll sabiex jieħu ħsieb il-lista tal-ismijiet fil-iskejjel u għandna wkoll xi ħadd ieħor li qed jieħu ħsieb ukoll li jdaħħal l-informazzjoni fuq il-database u għandna n-nies ukoll nies uffiċjali mill-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja fil-kamra tal-telefons fejn tiċemplulkom. Nibdew billi nitolbu ftit flimkien, fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Bħalma tlabna l-bieraħ nitolbu l-lun ukoll, nitolbu għal dawn l-uliet tagħkom li l-lun nibdew jikbru għandhom mal-erba' 5 snin, anzi 5 snin sewwa, mu li tibdew il-vjaġġ tagħhom ta' l-iskola, anke l-iskola formali, l-iskola primarja, u nitolbu biex huma jkomplu jikbru, jiżviluppaw it-talenti tagħhom kollha u jsibu l-għajnuna kollha neċessarja kemm minnkom mid-djar tagħkom, minnkom il-ġenituri u min-nies tal-familja tagħkom, anke mill-iskola li intom se tanżlulhom u mill-edukaturi li se jiltaqgħu magħhom. U nitolbu wkoll il-Sitna Marija biex takkumpanjahom u takkumpanja lilkom u l-edukaturi tagħhom f'dan il-vjaġġ fejn huma dejjem ikomplu jikbru. Nitolbu l-Sitna Marija flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlab għalina u tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sitna Marija itlab għalina fl-isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Issa fuq l-screens dal-waqt taraw dak li se ngħidilkom jien ukoll, ekku mill-ewwel diġà nirringrazzja r-reġija li għandna din għand il-Wi Studio, nirringrazzjawhom tal-kooperazzjoni tagħhom u taraw ukoll kemm għandna postijiet f'kull skola, kemm nagħmlu daqsxejn rendikont malajr. Our Lady Immaculate il-Ħamrun għandna 37 post, Sacred Heart St. Julian's għandna 31 post, St. Dorothy Slima għandna 27 post, St. Dorothy Ħażabbuċ għandna 3 postijiet, St. Francisco Spikwa għandna 8 postijiet, St. Francis Imsida għandna 9 postijiet, St. John Antid Gudi għandna 9 postijiet, St. Joseph Paul għandna 7 postijiet, St. Joseph Slima għandna 13 il-post, St. Monica Birkirkar għandna 18 il-post, St. Monica Gżira għandna 5 postijiet u St. Monica Mosta għandna 2 postijiet tajjeb. Ma nafx jekk għandniex u fuq in-naħa l-oħra wkoll taraw il-lista tal-applikanti, jien ukoll għandi lista qudiemi wkoll l-istess lista tal-applikanti qudiemi anke n-notar li qed jisma' wkoll u tisegwi dak kollu li ħajkun qed jiġri. U aħna kif ikonna l-ewwel telefonata u nieħdu l-ewwel għażla tagħkom għandna li tinċemplu bħalissa lil mamata Emma Vassallo sabiex tgħidilna f'liema skola ħadd għażel ma nafx hekk hux diġà badnija. Nibdew nirreġistrawhom fuq daw il-listi u nibdew nimxu pass pass tajjeb. Illum għandna iktar minn għandna 175 applikant, applikazzjoni li rridu ngħaddu, nfakkarkom li l-average tagħna kultant ikun ftit aħjar minn minuta kull applikant.
Grazzi għal kooperazzjoni ta'kom u grazzi wkoll għal ħidma tan-nies tal-uffiċċju li jkunu preparaw kollox u anka xogħol preparattiv li ġar sar il-bieraħ. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Saint Monica Birkirkara. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Saint Monica Birkirkara għal Emma Vassallo hekk għandna l-ewwel għażla. Tajjeb, u issa ngħaddu għal Emilia Brinkat, it-tielet waħda. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Brinkat. Saint Monica Gżira, grazzi Sinjura, grazzi napprezzaw, grazzi. Ekku Sinjura għazdet Saint Monica Gżira u issa ngħaddu għat-tielet waħda li għandna fil-lista, il-mamata Nora Aquilina. Kif taraw il-numru tal-postijiet minn kull ma ġem kull skola jibdew jonsu hekk kif intom tibdew tażlu dik l-iskola tajjeb. Jimxu pass u nistennew issa telefonata li s-Sinjura Aquilina taqbad il-telefon u tkun tista' tgħidilna x'inhi l-għażla. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello, bonġu, yes. Sacred Heart, grazzi Sinjura, grazzi. Għanna Sacred Heart għal Nora Aquilina u hekk għandna ġetlet għażliet ġewwa u se ngħaddu għal mamata Marija Galja bin-numru M4459. Naraw se tkun l-għażla ta' Sinjura Galja jew tal-ġenituri pjuttost, naħseb il-ġenituri missieru l-om diskutu ma flimkien u jaslu għal deċiżjoni f'liema skola jibdew jibgħatu t-tifla tagħhom. Tinċemplu propju bħalissa l-mamma ta' Marija Galja. L-għodwa tajba, Sinjura. Grazzi. Saint Dorothy Ħażebbuċ. Grazzi, Sinjura, Saint Dorothy Ħażebbuċ. Grazzi. Mela, Saint Dorothy Ħażebbuċ għal Marija Galja għandna firxa kull l-ewwel 4 applikazzjonijiet inqasmu fuq 4 skejjel, inkomplu bil-proċess u issa għandna l-għodwa tajba, Sinjura Zammit. Hello? Yes, għal Juliet li ma skola, Sinjura? Saint Monica Gżira. Grazzi, Sinjura. Nawgurawlek. Grazzi. Saint Monica Gżira għal Juliet Zammit u hekk wasalna fis-sitt post tinċemplu lill-mamata Kejl Azzopardi Komorava. Naraw se tkun l-għażla tal dawn il-ġenituri u hekk inkomplu b'dan il-proċess pass kif taraw. Nirringrazzjaw il-kulħadd tal-kooperazzjoni tiegħu. Wasaltu fil-mument. L-għodwa tajba Sur Azzopardi għal Kejl Saint Monica Birkirkara. Grazzi ġew. Għal Kejl Azzopardi Komorova għandna Saint Monica Birkirkara. U issa tinċemplu lill-mamma ta' Martina Vella fis-7 post bin-numru M4669. Naraw sa tkun l-għażla tagħha din hija l-aħħar waħda li għandi fl-ewwel paġna jien, għandi 26 paġna b'kollox u hekk bdejna dan il-proċess u nibdew nimlew paġna tajjeb. L-għodwa tajba, Sinjura Vella. Saint Monica Birkirkara. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Saint Monica, grazzi ġurnata tajba. Saint Monica Birkirkara għal Martina Vella u hekk jien imlejt l-ewwel paġna se ngħaddiha lin-notar li se jiċċekkja li jaqbel ma dak li huwa sema u rreġistra fuq il-karta tiegħu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Carly, Our Lady Immaculate. Grazzi, Sinjura, grazzi, ġurnata tajba. Mela Our Lady Immaculate għal Carly Joy Grek, dik kienet fit-8 post, issa ngħaddu għad 9 post, għandna l-ċemplu lill-mamata Alessia Mamo bin-numru M3858.
Ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Alessia. Tajjeb, u inkomplu b'dan il-proċess wieħed wara l-ieħor. Nistennew ftit sakemm naqbdu lill-mamma jew il-papa ta' Alessia, ħannaraw sa tkun l-għażla tagħhom. L-għodwa tajba, Sinjura, Bonġu, St. Monica Gżira, grazzi Sinjura, grazzi. Bye. St. Monica Gżira għal Alessia Mamo, dak kienet fid-9 post, issa ngħaddu għall-10 post, qed inċemplu lill-mamma ta' Joy Xikluna bin-numru M3378, ħannaraw se tkun l-għażla tal-ġenituri għal Joy Xikluna. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Yes, bon. St. Monica Birkirkara. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Grazzi. St. Monica Birkirkara għal Joy Xikluna. U hekk għamilna l-10 għażla u ninnutaw li l-ħin għadhom 9:15. So, anzi l-10:15, skużawni, huma l-10:15. L-għodwa tajba, Sinjura, għal-ġejd, li ma skola, St. Monica Gżira, grazzi Sinjura, grazzi, ġurnata tajba napprezzaw, St. Monica Gżira għal-ġejd Mizzi, u issa naddu għal dik li għanna fit-12 il-post għanna l-Stella Grace Karwana bin-numru M6028, għannaraw xini l-għażla tal-ġenituri għal Stella Grace li ma' skola ħasa tibda tattendi s-sena d-dieħla. L-għodwa tajba sur Karwana għal Stella St. Monica Birkirkara. Grazzi, Sinju. Grazzi lilek ukoll. St. Monica Birkirkara għal Stella Grace Karwana, u issa ngħaddu għal dik li għandna fit-13 il-post għandna l-Zenja Borġ Degwara. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Zen. St. Monica Gżira. Mela St. Monica Gżira għal Zenja Borġ Degwara. Tajjeb, u issa ngħaddu għal anzi l-reġija tiegħidu li hekk imlejna l-ewwel skola, ħanaraw l-ismijiet ta' tfal li ħibdew jattendu din l-iskola li huma Brinkat Emilia, Zammit Juliet, Mamo Alessia, Jade Mizzi u Borġ Degwara Zenja. Daw mis-Settembru li ġej se jibdew jattendu l-iskola ta' St. Monica Gżira. Aħna kif jgħaddu ftit tal-ġranet oħra ngħaddu l-listi tal-ismijiet ta' tfal l-iskola u l-iskola mbagħad tikkomunika magħkom u tagħtikom iktar informazzjoni tajjeb dwar il-bżonnijiet li jkun hemm biex wieħed jibda jattendi u jipparteċipa fl-iskola. Issa aħna nkomplu bil-proċess tagħna tinċemplu lil mamma ta' Bertina Attart Trevisan fin-numru 14, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri għal dina t-tifla għal Bertina. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Bertina li ma' skola St. Dorothy Zabbuċ. Nirringrazzjawk, Sinjura. Thank you. Sort miktuba iva confirm, Sinjura, sa nibatulek email tajjeb u tkun bil-miktub ukoll. Tajjeb lilkom ukoll ġurnata tajba. Hekk għandna l-għażla ta' Albertina Attart Trevisan u mlejna paġna oħra ngħaddi għall-innutar. Sewwa. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Zara. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi, good day. Sacred Heart għal Zara Polsjak u issa ngħaddu għal dik li qiegħda fis-16 il-post għandna lil Jade Galia bin-numru M1814. Ħannaraw x'liema hija l-għażla. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Galia. L-għodwa tajba għal Jade li ma' skola ħatażel. St. Dorothy Zabbuċ. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi.
St. Dorit Zabbuċ għal Jade Gallia, u issa jgħidu li reġija wkoll li tliet skola oħra, kull ma kellna 3 postijiet u għandna lil Gallia Marija, lil Attart Trevisan Bertina u lil Jade Gallia li se jibdew jattendu St. Dorothy ħaż-Zabbuċ tajjeb. Dawn kienu żewġ skejjel li l-postijiet kienu limitati. Naħseb spjegajnilkom il-bieraħ li daw l-iskejjel li kienu ġiġa daħlu l-maġġoranza ta' tfal tagħhom ġewwa fit-tieni sena kindergarten u kull ma jagħmlu din is-sena huwa topping up sabiex il-klassijiet ikunu b'24 student. Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Amy. St. Monica Birkirkara. Nirringrazzjawk, Sinjura. Lodwa tajba. St. Monica Birkirkara għal Amy Xwiereb. Kontit ngħidilkom li ħafna mill-iskejjel li għandna li qed joffru xi ftit postijiet din is-sena. Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Laura. Santa Monica Birkirkara. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi. Bye bye. St. Monica Birkirkara, Laura Kutajjar Konti. U issa ngħaddu għal Krista Buħaġar li qiegħda fit-19 il-post bin-numru M4007. Tajjeb, dawn l-iskejjel ikunu diġà daħlu tfal fit-tieni sena kindergarten u allura kull ma qed jagħmlu lodwa tajba, Sinjura Buħaġar. Bonġu. Għal Krista St. Monica Birkirkara. Nirringrazzjak, Sinjura. Thank you. Bye bye. St. Monica Birkirkara għal Krista u s-sanaddu għal IVLU l-Kassar fin-post numru 20, ħanraw xini l-għazla tal-ġenituri tagħha, ħanraw fl-imma skola ħatibda tattendi. Tajjeb, l-iskejjel li qed jiftħu fl-ewwel sena, yes. Lodwa tajba, Sinjura Ellul. Bonġu għal Ivy li ma skola St. Monica Birkirkara. Nirringrazzjak, Sinjora. Grazzi. St. Monica Birkirkara għal IVLU l-Kassar fin-numru 20 u s-sanaddu fil-post 21. Lodwa tajba, Sur Zammit. Bonġu għal Norel. St. Monica Birkirkara. Grazzi, Sinjur. Grazzi St. Monica Birkirkara. U għakkim lejna u kol it-tielet paġna, nattija l-notar u naddu għal-raba paġna. Nibdew b'dik li għeda fin-numru 22 għanna l-Ġulja Xkemri bin-numru M1747 tajjeb. Lodwa tajba, Sinjura Xkemri. St. Monica Birkirkara. Grazzi, Sinjura. Grazzi, good day. Ekku għana l-għazla tal-Ġulja Xkembri, St. Monica Birkirkara, u s-sanaddu għal dik li għedha fit-23 post għanna l-Eliza Manġon bin-numru M4022. Lodwa tajba, Sinjura. Hello. Li ma skola għal Eliza. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi Sacred Heart għal Eliza u s-sanaddu għal Clara Martina. Tajjeb, naraw xini l-għazla tal-ġenituri ta' Clara Martina li tinsab fl-24 post. Lodwa tajba, Sinjura Zammid. Għal Clara. St. Monica Birkirkara. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Monica Birkirkara għal Clara Martina Zammit li tinsab fl-24 post. Issa ngħaddu għal dik li qiegħda fil-25 post għandna lil Chanel Attart bin-numru M3094. Ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha. Lodwa tajba, Sinjura Attart. Bonġu għal Chanel. St. Monica Birkirkara. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi. Nawgurawla. Ekku għanna
għal Chanel Attart għanna St. Monica Birkirkara u s-sanaddu għal tifroħra u kol Kunjoma Attart ma din id-darba għanna l-Amy Attart fin-numru 26 bin-numru M1919 ħanna raw xini l-għazla tal-ġenituri taħħa sabiex nkunu nafu kol dina l-iskola fil-ma skola ħatibda tattendi. L-għodwa tajba, Signora, bonġu għal Sacred Heart. Grazzi, Signora, grazzi Sacred Heart għal Amy Attart. U issa nkomplu bil-proċess u tinċemplu l-dak li qiegħda fis-numru 27, Michela Karwana. Tajjeb, ħannaraw xini l-għażla tal-ġenituri tagħha u hekk inkomplu b'dan il-proċess. Michela għandha n-numru M1967 u tinsab fis-27 post. L-għodwa tajba, Signora, bonġu għal Michela. Li ma skola ħatażlila? Sacred Heart St. Julian's. Grazzi, Signora. Grazzi lilkom kol, Signora. Grazzi, napprezza. Ekku għanna Sacred Heart għal Michela Karwana li tinsab fis-27 post u issa ngħaddu għal 28 post li tinċemplu l-mamata Nina Xkembri bin-numru M5521 dal-waqt imlejna paġna. Yes, l-għodwa tajba, Signora Xkembri. Hello. U yes, għal Nina li ma skola St. Monica Birkirkara. Grazzi, Signora. Auguri, mela Nina Xkembri għal St. Monica Birkirkara. Jina mlejt paġna oħra, wasalna fin-numru 28, naddi din il-paġna l-notar, u naddu għal dik li tinsab fil-paġna fin-numru 29 fuq paġna 5 għal Nina Zammit Durovic. L-għodwa tajba, Signora. Yes, għal Nina li ma skola St. Monica Birkirkara. Nirringrazzjawk, Signora. Grazzi St. Monica Birkirkara għal Nina Zammit Durovic u issa ngħaddu għal Michela Borg li tinsab fit-30 post bin-numru M1944. Naraw sa tkun l-għażla. Yes, l-għodwa tajba, Signora Borg. Bonġu għal Michela Borg. No choice. Grazzi, Signora. Grazzi wkoll, nawguralkom. Thank you. No choice għal Michela Borg u ngħaddu għal dik li tinsab fil-post 31 tinċemplu lil-mamata Juliet Costello ħannaraw xini l-għażla tal-ġenituri u nkunu nistgħu nkomplu minn hemmhekk. Nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom. L-għodwa tajba, Signora Costello, għal Juliet li ma skola St. Monica Birkirkara. Grazzi, Signora. Grazzi ħafna. St. Monica Birkirkara għal Juliet Costello u sanaddu għal Zaisha Galia fin-numru 32 sanaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Zaish. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Għal Zaish li ma skola? No choice. Grazzi, għasta tibqa St. Francis. Grazzi, Signora. Grazzi. Nawguraw lek ukoll. Naddu għal dik li qiegħda fit-33 post, għandna tinċemplu l-mamata Faith Karwana, naraw x'inhi l-għażla ta' ġenituri ta' Faith u hekk inkomplu b'dan il-proċess. Nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni tagħkom għaliex mixjin b'ritmu tajjeb u nsibukom mill-ewwel fuq it-telefons u tagħtuna t-tweġiba tagħkom. L-għodwa tajba, Signora Karwana. Għal Faith li ma skola St. Monica Birkirkara. Grazzi, Signora. Grazzi ħafna. Grazzi. Ġurnata tajba. Mela Faith Karwana, mis-sena d-dieħla tibda tagħti St. Monica Birkirkara u issa dinċemplu l-mamata Noa Kira Grek li tinsab fil-numru 34. Ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' din it-tifla u hekk inkun. Yes. L-għodwa tajba, Sur Grek. Morning. Yes, għal Noa. Yes.
Sacred Heart. Grazzi. Okay, thank you. Good day. Sacred Heart għal Noah Kira Grek u issa ngħaddu għal Kira Gawci li tinsab fin-numru 35 tajjeb. Naraw x'ta tkun l-għażla tal-ġenituri tagħha u dal-waqt inkunu wkoll imlejna paġna 5. Wasalna fin-numru 35 u l-ħin bħalissa huwa l-10 għadhom sa jdoqqu ġiġa żidna fuq il-ritmu tagħna iktar. Yes. L-odwa tajba, Signora Gawci. Bonġu għal Kira Gawci. Saint Monica Birkirkara. Tajjeb, grazzi Signora. Grazzi. Mela Kira Gawci għazlet il-ġenituri tagħha għażlu l-iskola ta' Saint Monica Birkirkara. Hekk imlejna jien ukoll imlejt paġna 5 u d-direzzjoni qed tgħidli wkoll li anzi ġiġa taraw fuq l-screens tagħkom it-tfal li se jibdew jattendu Saint Monica Birkirkara mis-sena d-dieħla. Għandna lil Emma Vassallo, lil Kejla Zoppardi Komarova, Martina Vella, Joy Xikluna, Stella Grace Karwana, Amy Xwireb, Laura Kutajjar Konti, Krista Buħaġar, Ivy Ellul Kassar, Norel Zammit, Giulia Xkembri, Clara Martina Zammit, Chanel Attart, Nina Xkembri, Nina Zammit Durovic, Juliette Costello, Fejt Karwana u Kira Gawci. Dawn huma tfal li se jibdew jattendu skola Saint Monica u hekk naraw li żewġ skejjel ta' Saint Monica diġà implew dik ta' Birkirkara u anka tal-Gżira baqa' għandna żewġ postijiet sa fejna fin ħadd għadu mażel Saint Monica Mosta, però jista' jkun li m'iniex korrett. Anzi fuq l-screens tagħkom tistgħu taraw sewwa kemm baqa' għandna postijiet Saint Monica Mosta. U baqa l-għażla tal-iskejjel l-oħra, sewwa baqa għandna postijiet Our Lady Immaculate, għandna Sacred Heart, għandna Saint Dorothy Sliema, għandna Saint Francis Cospicua, għandna wkoll Saint Francis Imsida, għandna Saint Giananti Gudja, Saint Joseph Paula, Saint Joseph Sliema u kif għattilkom l-ewwel ukoll baqa postijiet Saint Monica Mosta. Diġà però minn din il-lista ta' skejjel għandna tliet skejjel li imtlew ukoll. Fakkar ukoll li t-tfal li attendu Saint Monica Mosta wara t-tieni sena ġewwa l-Mosta mbagħad jimxu għall-iskola ta' Saint Monica Birkirkara u dawk ta' Saint Dorothy li għażlu ta' Sliema wara li jispiċċaw il-primarja ġewwa ta' Sliema u mbagħad jimxu għal Saint Dorothy Ħażebbuġ sewwa fejn l-iskola sekondarja ta' Saint Dorothy u jingħaqdu it-tfal kemm dawk li jkunu fil-primarja ta' Saint Dorothy Ħażebbuġ u anka tfal ta' Saint Dorothy Sliema dawk li jkunu fil-primarja jiġu kollha fi skola waħda sekondarja. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Alice li ma' skola Saint Monica Mosta. Grazzi, Sinjura. Grazzi, Saint Monica Mosta għal Alice Luna Sammut Farrugia u issa tinċemplu lil-mamma ta' Noemi Briffa. L-għodwa tajba, Sinjura, bonġu, għal Noemi Sacred Heart. Grazzi, Sinjura, grazzi, Sacred Heart. Għanna għazla oħra u issa ngħaddu għal Liza Darmanin li tinsab fit-38 post. Għanna raw sa tkun l-għazla tal-ġenituri tagħha. Tajjeb, u jisni konti tinsemmu Saint Monica Mosta mill-ewwel imtela post minn dawk li għandna. Ekku l-għodwa tajba, Sinjura, yes. Għal-Liza li ma' skola, yes. Itnisimak? Saint Monica Mosta, grazzi, Sinjura. Thank you, Sinjura, grazzi, nirringrazzjaw. Grazzi tal-apprezzament. U żewġ postijiet li kellna Saint Monica Mosta imtlew ukoll. Ħanaraw iż-żewġ titfal li ħajbdew jattendu din l-iskola u huma Alice Luna Sammut Farrugia u Liza Darmanin. Tajjeb dawn huma żewġ titfal li se jibdew jattendu l-Saint Monica Mosta
mbagħad wara l-jertu immorru għal St. Monica Birkirkara. Issa ngħaddu għal mama ta' Mila Gatt li tinsab fin-numru 39 se naraw l-għażla tal-ġenituri ta' din it-tifla sa tkun. Tajjeb. L-iskejjel li qed taraw li għandhom il-postijiet vakanti huma Our Lady Immaculate Hamrun li fiha kemm primarja u sekondarja fuq l-istess premises ġewwa l-Hamrun, is-Sacred Heart ukoll primarja u sekondarja u tnejn fuq l-istess premises ġewwa San Ġiljan. St. Dorothy Slima diġà għadna li wara li jispiċċaw il-primarja awtomatikament jimxu għal St. Dorothy Ħażebbuċ is-sekondarja. Bat għandna l-iskejjel ta' St. Francis, għandna kemm kospikwa u msida għal kemm ukoll hemm Birkirkara wkoll, però l-iskola il-primarja ta' Birkirkara diġà l-ewwel postijiet kollha. L-għodwa tajba, Sinjura. Good morning. Sacred Heart College. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Sacred Heart għal Mila Gatt u issa ngħaddu għal Anna Luisa Borg fin-numru 40. L-għodwa tajba, Sinjura. Alana li ma skola. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Bye-bye. Sacred Heart għal Anna Luisa Borg u issa ngħaddu għal post 41 għandna lil Rebecca Mallija. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tagħha. Rebecca għandha n-numru M3766 tajjeb. Tinċempru propju bħalissa lill-mama ta' Rebecca Mallija dal-waqt imlejt paġna oħra, paġna 6. Wara din għandna n-numru 42 u tkun imtliet din il-paġna wkoll. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. No choice. Grazzi, Sinjura, grazzi tal-li ħattinna telefonata xorta. Napprezzaw. U ngħaddu issa għal Ela Xiberras li hija fit-42 post, ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Ela u bl-għażla tagħhom nkunu mlejna wkoll paġna 6. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, għal Ela li ma skola tażel, Sinjura? St. Francis Imsida. L-għodwa tajba, grazzi ta' Sinjura, grazzi. Jien imlejt paġna 6, ngħaddu għal paġna 7, qed inċemplu lil mama ta' Giulia Gatt Rossi fil-post numru 43, ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Giulia. Tajjeb. U għedha fit-43 post. Kontet ngħidilkom li t-tfal ta' St. Francis li jkunu fil-primarja ta' St. Francis kemm kospikwa, kemm imsida u kemm ġewwa Birkirkara mbagħad jimxu wkoll l-għodwa tajba sur Rossi. Sacred Heart. All right, sir, nirringrazzjawk. Grazzi l-ġurnata tajba, grazzi, bye-bye. Sacred Heart għal Giulia Gatt Rossi. Tajjeb, u issa ngħaddu għal Selin Vella li hija fl-44 post, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha. It-tfal li jkunu ġew l-primarji ta' St. Francis mbagħad jgħaddu għas-sekondarja li hija ġewwa ta' Sliema, peress li t-tfal jiġu minn 3 skejjel tal-primarja nitolbukom. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Selin. No choice. Grazzi, Sinjura, grazzi, napprezzaw grazzi tal-kooperazzjoni tiegħek. Grazzi. Ngħaddu għal Fejt Buġejja li hija fil-post 45 post, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Fejt. U dana. It-tfal tal-St. Francis ikomplu ġewwa ta' Sliema. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Fejt. Sacred Heart, Sacred Heart. Nirringrazzjawk, Sinjura. Thank you, bye-bye. Però tissir daqsxejn applikazzjoni ċkejkna biex dak li jkun nadduh minn ta' Sliema għaw mill-primarja sekondarja. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Cilja. Bonġu għal Pearl.
Sacred Heart, grazzi Signora, grazzi, thank you very much. Sacred Heart għal Pearl Celia u issa ngħaddu għal Amelia Caruana Duborg fin-numru 47 ħannaraw għal x'ta tkun l-għażla tal-ġenituri. Kont qed ngħidilkom li titissir applikazzjoni ta' tfal tal-primarji ta' St. Francis biex jgħaddu għas-sekondarja. Ikollhom post, però hemm bżonn li dak li jkun jinformana biex nkunu nafu eżatt x'inhu jiġri għalhekk isir daqsxejn ikun hemm proċess kejken biex nżommu trek ta' min ħajimxi u fejn se jimxi tajjeb u naraw li kulħadd ikun informat. U mbagħad għandna lil St. John Antit ġewwa l-Gudja l-primarja, daw it-tfal mbagħad ikomplu ġewwa l-Immaculate Conception. Yes. Good morning. For Amelia, which school? Our Lady Immaculate Hamrun. Thank you very much. Thank you and good day. Thank you. Our Lady Immaculate Hamrun għal Amelia Caruana Duborg u issa ngħaddu għal Elena Bonello fit-post numru 48 ħannaraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tagħha. It-tfal ta' St. John Antid, il-bniet ikomplu ġewwa Immaculate Conception ġewwa Ħaltarxin, dan huwa proċess li jimxi awtomatikament bħal l-iskejjel l-oħra. Mbagħad għandna it-tfal ta' St. Joseph, l-għodwa tajba, Signora Bonello, bonġu għal Elena, St. Joseph Paola, grazzi Signora, grazzi. Grazie, good day. St. Joseph Paola għal Elena Bonello u issa ngħaddu għal Pearl Marie Busuttil fin-numru 49 ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri li ma skola se jażlu għal Pearl. Tajjeb, u propju semmejna il-għodwa tajba, Signora Busuttil, l-għodwa tajba għal Pearl St. John Antid, grazzi, St. John Antid għal Pearl. Sewa jien imlejt paġna 7 u issa ngħaddu għall applikazzjoni numru 50, ħanaddi din il-lista lill-notar ħalli qabbilha ma' tiegħu, grazzi. U ngħaddu għal dik li għandna fin-numru 50 qed inċemplu lil mamata Eliza Bellizzi D'Amato. Tajjeb ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' dawn it-tfal. Kont ngħidilkom li ta' St. John Antid ikomplu l-Immaculate Conception u mbagħad ta' St. Joseph, it-tfal li jkunu St. Joseph Paola wara l-Form 2 jimxu għal St. Joseph bla tal-bajda sewwa ġewwa l-Ħamrun. Dawn ikun transfer internament ma hemmx għalfejn applikazzjonijiet u dan u jibdew ikomplu l-iskola tagħhom ġewwa St. Joseph bla ta' il-bajda. Wara li jkunu temmew l-esperjenza tagħhom ġewwa raħal ġdid il-Paola St. Joseph. Mbagħad għandna St. Joseph Sliema li bħalissa qegħdin ukoll ikabru fil-passat sa sentejn ilu kabru s-sekondarja tagħhom sewwa żidu xi sulari u issa tikabru wkoll il-primarja, pjuttost mhux se jżidu tfal iktar ħajkabru l-ispazji għall-iskola, għall-edukazzjoni tat-tfal u nawgurawlhom f'dan il-proġett li huma għaddejjin bih. U t-tfal li jkunu St. Joseph Sliema ikomplu ġewwa St. Joseph Sliema fis-sekondarja. Dawk huma l-iskejjel li għandna mbagħad fuq St. Monica ġiġa tkellimna tfal ta' St. Monica Birkirkara ikomplu s-sekondarja ġewwa St. Monica Birkirkara, it-tfal ta' St. Monica Gżira jkomplu s-sekondarja ġewwa St. Monica Gżira u t-tfal ta' St. Monica Mosta wara t-tieni sena primarja jgħaddu għat-tieni sena għat-tielet sena ġewwa primarja ġewwa Birkirkara tajjeb u mbagħad bħall-oħrajn bħall-oħra li jkunu St. Monica Birkirkara meta jiġu għas-sekondarja ikomplu fl-istess skola ġewwa Birkirkara. Dawn huma l-iskejjel li għandna, aħna wasalna fl-applikazzjoni numru 50, nfakkarkom li b'kollox għandna 176 applikazzjoni li rridu nagħmlu dolodu, dawk li qegħdin wara nirringrazzjawhom tal-paċenzja. L-għodwa tajba, Signora Bellizzi. Good morning. Sacred Heart għal Eliza. Grazzi, Signora. Grazzi, ġurnata tajba. Sacred Heart għal Eliza Bellizzi D'Amato
U issa ngħaddu għal Krista Galja bin-numru M2155 fil-51 post. Ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Krista. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Sacred Heart għal Krista Galja. U issa ngħaddu għal Filippa Rose Buħaġar fin-numru 52, se naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha. Filippa għandha n-numru l-għodwa tajba, Sinjura Buħaġar għal Filippa. Bonġu. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Bye-bye. Sacred Heart għal Filippa Rose Buħaġar, nirringrazzjawkom tal-li tistennew il-telefonata tagħna tajjeb u issa din inċemplu lil-mamma ta' Giulia Karwana fil-post numru 53. Ħanaraw x'inhi l-applikazzjoni, x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Giulia tajjeb u nkunu nistgħu nirreġistraw lil Giulia fl-iskola li l-ġenituri tagħha jażlula. Ekku dal-waqt mixin tajjeb dan il-proċess u nirringrazzjawkom tal-kooperazzjoni tagħkom. Nistennew li naqbdu lis-Sinjura Karwana sabiex tgħidilna l-għażla għal Giulia li għandha n-numru M4199. Tajjeb tamaw li tkun magħna dal-waqt fuq il-linja. Biraħ tkellimna wkoll fuq il-transport għal kif nafu sem l-iskema tal-gvern li tilħaq ukoll mhux biss l-iskejjel tal-gvern imma anke l-iskejjel tal-Knisja u anke l-iskejjel indipendenti u li kif mill-aħħar tax-xahar ta' Mejju tkunu tistgħu tapplikaw online għal trasport sewwa billi wieħed japplika u għandu bżonn biex japplika l-EID. Fakru l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Giulia St. Joseph Paula. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Joseph Paula għal Giulia Karwana. U issa tinċemplu lil-mamma ta' Gabriel Attart Dalli sewwa fin-numru post numru 54. Naraw x'inhi l-għodwa tajba, Sinjura Attart għal Gabriel. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Bye-bye. Sacred Heart għal Gabriel. U issa ngħaddu għal Eve Aġus. Eve Aġus li tinsab fil-post 55. Tajjeb il-numru M4069. Naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' l-għodwa tajba, Sinjura. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Sacred Heart għal Eve Aġus, tajjeb. U s-sanaddu tinċemplu lil-mamma ta' Emily Mikallef bil-numru 56. Ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Emily. Mixin sewwa fil-proċess, infakkarkom li aħna wara li nispiċċaw din it-trasmissjoni magħkom nerġgħu lura lejn l-uffiċċji tagħna. L-għodwa tajba, Sinjura. Għal Emily li ma' skola St. Joseph Slima. Grazzi, Sinjura. Grazzi għal Emily St. Joseph Slima. Jien imlajt paġna oħra, paġna 8, naddiha lin-notar u nibdew paġna 9 għandna lil Kelly Zammit fin-numru 57. Ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri għal Kelly. Kelly għandha n-numru M1836. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Kelly. Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Ġurnata tajba. Sacred Heart għal Kelly Zammit u issa ngħaddu għal Fej Kalleja li tinsab fin-numru 58. Għandha n-numru M1782. Ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Fej. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Fej. Sacred Heart għal Fej. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi.
Issa tinċemplu l-mama ta' Eliza Gallia li tinsab fil-post 59 għandha numru M3865. Tinċemplu l-mama ta' Eliza Gallia ħalli naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha u nkomplu b'dan il-proċess. Kont ngħidilkom li jekk kif nlestu minn din it-trasmissjoni nerġgħu lura l-uffiċċji tagħna fejn nippreparaw ir-rapport li nippubblikaw mbagħad fuq il-website tal-Knisja fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fejn dan ir-rapport jidhru l-ismijiet ta' tfal skont ir-rank order sewwa skont kif ir-riżultat tal-polza tal-għażla u nindikaw ukoll l-iskola li intom tkunu għażiltu għalihom. Tkunu tistgħu terġgħu taraw ukoll ir-recording ta' dina it-trasmissjoni, it-tnejn ikunu Lodwa tajba, Signora Gallia, bonġu għal Eliza, Sacred Heart, grazzi Signora, grazzi Agura. Sacred Heart għal Eliza Gallia, tajjeb, u issa naddu għal Melania Bohajar li ninsabu fil-post numru 60, tinċemplu l-mama ta' Melania Bohajar bin-numru M4774, tajjeb, u din tinsab fil-numru 60. Bil-rata ta' applikazzjoni fil-minuta suppost għaddit sija, ġifiri suppost saru l-10:09, imma l-ħin bħalissa għadhom kważi l-10:20 laqqas laqqu. Nirringrazzjawkom ġifiri barra l-ħin li dedikajna wkoll għall-introduzzjoni u dana kollu l-għodwa tajba, Signora Bohajar. Hello, Signora Bohajar. Yes, għal-Melania li ma skola. Sacred Heart, grazie Signora, grazie. Sacred Heart għal Melania Bohajar. Good day. Issa tinċemplu l-mama ta' Alexia Paċ. L-għodwa tajba, Signora Paċ. Hello. Yes, għal Alexia li ma skola. Sacred Heart, grazie Signora, Sacred Heart għal Alexia Paċ. U issa ngħaddu għal Mitan Grasso fin-numru 62 sewwa naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Mitjan u dana. Mela għada fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq il-website knisja.mt u bl-Ingliż church.mt. Il-website tal-Knisja biż-żewġ lingwi kemm bil-Malti u anke bl-Ingliż sewwa tkunu tistgħu taraw kemm il-lista tal-applikanti u l-iskejjel li tkunu għażiltu. L-għodwa tajba Sur Grasso. Bonġu. L-għażla tak? St. Francis Imsida, grazzi Sir. Grazie. Saint Francis Imsida għal Mitjan Grasso u sanaddu għal Ezrael Joy Zara, ħannaraw xini l-għażla tal-ġenituri ta' Ezrael li tinsab fit-63 post u essa wasalna fit-tmim ta' paġna 9. Naraw li ma' skola ħajazdu għal Yes, Lord Wattajba, Sur Zara. Our Lady Immaculate, nirringrazzjawk Sir. Thank you, bye-bye. U ekkim lejna paġna 9 u kol tajjeb u naraw minn misnessa fuq paġna 10 fuq Netflix post 64 għanna l-Melania Schiavone. Naraw xini l-għażla tal-ġenituri ta' Melania fl-ma skola ħatibda tattendi. Tom tistaw Yes, l-għodwa tajba Sur Schiavone. Bonġu. Sacred Heart. Grazie Sir, grazie ġurnata tajba. Sacred Heart għal Melania Schiavone tajjeb u issa din inċemplu l-mama ta' Katrina Asa bin-numru 65. Infakkarkom li jaddu ftit tal-minuti, kważi minuta, mhux ħafna iktar minn minuta, bejn dak li nkunu għadin najdu fuq il-telefon ma'kom mill-studio u l-għodwa tajba Signora Asa, Sacred Heart għal Katrina. Grazzi Signora, grazzi, bye. Sacred Heart għal Katrina Asa u s-sanaddu għal Ivy Bezzina fin-numru 66, ħannaraw xini l-għażla tal-ġenituri ta' Ivy. Tajjeb, nfakkarkom li
Memx għalfej toqdu tistennew li tisimaw li najdilkom l-isem tat tifla ta'kom u xaziltu minn fuq l-screens ta'kom. Wiġbuni mill-ewwel fuq il-telefon sewa u mbagħad immedjatament wara ftit sekondi mhux terġgħu tisimgħu l-għażla li tkunu għamiltu tajjeb. Dan huwa daqsxejn ħin momenti li għaddi bejn it-trasmissjoni mill-istudio sakemm tasal fid-djar tagħkom permezz tal-internet. Din hija ħaġa inevitabbli, hija intrinsika għat-teknoloġija li għandna, mhumiex ħafna ħin, imma mhuwiex ħaġa immedjata, sewa mhux bħat-telefon qed nitkellmu flimkien dak il-ħin. Qed inċemplu bħalissa lil mami ta' Ivy Bezzina, ħanaraw x'inhi l-għażla tagħhom. Ivy tinsab fin-numru 66, unkomplu b'dan il-proċess. Barra li nlestu r-rapport li nippubblikaw fuq il-website tal-Knisja u anka tkunu tistgħu taraw il-recording ta' din trasmissjoni, aħna wkoll nippreparaw ukoll email li nibatulkom li fija nikkonfermaw l-għażla li intom qed tagħmlu dolodu tajjeb, nistidnukom biex tiffirmaw ukoll tapprovaw il-dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni ma' l-iskola sewa Lodwa tajba, Signora Bezzina. Hello, Ivy li ma' skola. Sacred Heart Ivy Bezzina. Grazzi, Signora, napprezzaw. Thank you. Bye-bye. Issa tinċemplu l-mama ta' Sky Vassallo Kutajjar, tajjeb, ħannaraw xini l-għażla tal-ġenituri ta' Sky. F'dina l-email informawkom bil-dikjarazzjoni tal-kollaborazzjoni li intom tistgħu ssibu wkoll fuq il-website tal-Knisja fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. All right. Lodwa tajba, Signora Vassallo. Bonġu għal Sky li ma' skola Sacred Heart College. Grazzi, Signora. Grazzi. Ok. Mela dikija għal Sky Vassallo Kutajjar, jgħazlet l-iskola ta' Sacred Heart u issa tinċemplu għal mama ta' Aurora Kakija. Lodwa tajba, Signora Kakija. Bonġu għal Aurora. Sacred Heart, grazzi Signora, grazzi, apprezzaw, grazzi. Ekku, issa ngħaddu għal Emilia Joy Gauci li tinsab fil-post numru 69, ħanaraw x'inhi l-għażla ta' skola għal Emilia Joy Gauci. Tajjeb, nibatulkom din l-email li nikkonfermaw l-għażla tal-iskola tagħkom, ngħidulkom ukoll bil-dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni mal-iskola. L-għodwa tajba, Signora Gauci. Bonġu għal Emilia St. John Antide College. Grazzi, Signora. Grazzi, St. John Antide. Ġewwa l-Gudja għal Emilia Joy Gauci u issa nażlu għal wasalna l-Lea Tanti li tinsab fil-numru 70, jiena wasalt fit-tmiem ta' paġna 10. Tajjeb, nirringrazzjakom dejjem tal-kooperazzjoni tagħkom. F'din l-email u mbagħad nitolbukom ukoll il-ħlas tar-reġistrazzjoni ta' yes. L-għodwa tajba, Signora Tanti. Hello, Signora Tanti. Yes, Allea. Our Lady Immaculate. Grazzi, Signora. Grazzi, napprezzaw. Ekku, mamlejna paġna 10, tajjeb. U issa ngħaddu għal paġna 11, wasalna biex nċemplu l-ġenituri ta' Eli Kutajjar Guntrip, sewa fil-post 71. Iva. U dan. Kontet ngħidilkom li nibatulkom din l-email f'dawn il-ġranet li ġejjin tajjeb u f'din l-email ukoll barra nitolbukom ukoll il-ħlas tar-reġistrazzjoni li jmur biex inħallsu l-ispejjeż ta' xogħol li aħna nagħmlu fl-uffiċċju tajjeb. L-spiża prinċipali hija tal-impjegati li għandna li jaħdmu b'dedikazzjoni kbira propju f'dan l-uffiċċju, nirringrazzjahom tal-ħidma kbira tagħhom u l-attenzjoni kbira li huma jagħmlu tajjeb.
U mbagħad fl-aħħar ukoll nagħtukom il-possibilità għal min irid mhux bil-fors li tinkitbu fuq il-waiting list sewwa. Il-waiting list konsisti billi intom jekk tixtiequ dejjem timmarkaw bejn skola sa 5 mhux iktar minn 5 skejjel u ovvjament tal-inqas skola waħda. Tindikawna li ma skejjel tippreferu forsi iktar minn dik li intom għażiltu għax forsi diġà daw l-iskejjel imtlew. U aħna ninnutaw dan u mbagħad inniżluhom f'rapport ieħor li eventwalment dan ir-rapport ukoll tal-waiting list jiġi ppubblikat ukoll fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Dina l-għażliet tagħkom ta' kull il-preferenzi tagħkom iktar milli l-għażliet jew ix-xewqat tagħkom skont dak li tindikawna intom meta tibagħtu l-waiting list jiġi ppubblikat ukoll fuq il-website tal-Knisja. Hekk ukoll kulħadd ikollu s-sodisfazzjon li jara r-rapport sħiħ ta' tfal kollha li jixtiequ joqogħdu fuq il-waiting list u f'liema skejjel jippreferu. Tajjeb nimxu dejjem bit-trasparenza bħalma qegħdin nagħmlu anke issa f'dan il-proċess fejn intom qegħdin issegwu pass pass, skola skola, tifla tajjeb bħalma minna wkoll fil-polots fejn intom kontu qed taraw immedjatament bil-saħħa tal-kameras prattikament miegħi waqt li qed naqra l-ismijiet intom ittarawhom ukoll fuq l-screens tagħkom għaliex l-istess karta il-kamera titrasmettiha mill-ewwel u mbagħad anke ppubblikajna il-riżultati ta' dawn il-polots u mxejna pass pass. Għalhekk ukoll meta niġu għall-waiting list l-istess intellaw dan ir-rapport fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fil-paġna fil-website tal-knisja.mt u intom tkunu tistgħu issegwu. Minn żmien għal żmien dan ir-rapport jiġi aġġornat ukoll kif jidħlu applikazzjonijiet oħra u xi wħud jekk ikonna kanċellazzjonijiet ikunu naqsu tneħħew minn fuq dik il-lista għax ikunu ġew it-talba tagħhom tkun ġiet milquha tajjeb. Dan xogħol li aħna nagħmlu fis-sajf sintendi biex insejħulek jekk inti tkun fuq il-waiting list biex insejħulek l-ewwel ħaġa li jrid ikun hemm xi ħadd li ħassar ikkanċella nħoloq post void sewwa u dan aħna ma nafux minn meta se jiġri u min se jagħmlu f'liema skola. Nappellaw biss lill-ġenituri li huma forsi indeċiżi u jikkonsidraw xi għażla oħra biex fil-każ jinformawna mill-aktar fis possibbli. Kemm b'rispett għal nies li jaħdmu fl-uffiċċju tal-iskejjel tal-Knisja u anke iktar u anzi ngħid kważi iktar anke b'rispett kbir anke għal ġenituri l-oħra. Għax aħna nifhmu li ġenituri jkunu qegħdin jippreparaw għal bidu tal-iskola fi skola għat-tifla tagħhom sewwa u dan jinvolvi naf xiri ta' kodba, torganizza transport, torganizza wkoll l-uniformi, kollha spejjeż u ħin ukoll u xogħol u impenn għal kulħadd anke dak li jkun jibda jagħmel il-kuntatti forsi jmur għall-laqgħat tal-iskola. Allura iktar ma dak li jkun jekk ħassir bidla, iktar ma ssir kmieni naħseb tkun għajnuna għal kulħadd. Nitolbu l-kollaborazzjoni tagħkom kif qed tagħmlu dolodu tajjeb li qegħdin tirrispondu mill-ewwel għat-telefonati tagħna. Aħna l-uffiċċju tagħna fis-sajf prattikament ma jalax, prattikament nifqu biss għal Santa Marija u inkomplu naħdmu bil-ħidma tagħna matul is-sajf kollu. U grazzi għat-teknoloġija qawwija kbira li għandna llum li bil-permezz tal-mobiles, tat-telefons jirnexxinna naqbdu lil kulħadd l-għodwa tajba Sur Kutajjar. Hello. Good morning. Eli, li ma skola? Sacred Heart. Grazzi, sir. Grazzi. Sacred Heart Eli. U għek inkomplu bil-proċess ta' Sacred Heart Eli Kutajjar Guntrip u s-saħan tinċemplu l-mama ta' Carla Schiavone Aquilina. Għannaraw xini l-għazla tal-ġenituri ta' Carla. Wasalna fil-post 72 tajjeb. Kontit ngħidilkom li fis-sajf aħna nkomplu b'din il-ħidma u nużaw il-telefons li jisibukom fejn tkunu, m'hemmx għalfejn tkunu Malta. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello. St. Joseph Slima, grazzi Sinjura.
Grazzi. St. Joseph Slima għal Carla Schiavone Aquilina. U issa ngħaddu għal Katrina Mikallef, se naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Katrina Mikallef li tinsab fit-73 post. Tajjeb, kont ngħidilkom li nċemplulkom fuq il-telefons tagħkom, fuq il-mobiles tagħkom li tkunu fejn tkunu prattikament fid-dinja sakemm ikunu mhix awla naqbdukom. U nibqgħu nċemplu sakemm naqbdukom, tajjeb. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Katri. St. John Antid. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. John Antid għal Katrina Mikallef u s-sanaddu għal Ela Frendo Magro, għanna raw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Ela. Tajjeb, kontit ngħidilkom u nibqgħu nċemplulkom, ma jfissirx li jekk nċemplulkom darba u ma naqbdukomx naqbżukom, ma nerġgħu nċemplu u nerġgħu nċemplu. Nittamaw li ma ndumux ma naqbdukom sewwa għaliex ikun hemm ħafna xogħol, u kollox jieħu l-ħin u kollox huwa impenn, imma nibqgħu nippersistu sakemm intom tatuna risposta tajjeb. Nirringrazzjawkom bil-qudiem tal-kooperazzjoni tagħkom. Nistgħu ninfurmawkom ukoll jekk xi ħadd ikun jaf li ħajkun ma nkunux nistgħu naqbduh sewwa, jkun f'xi pożizzjoni. L-għodwa tajba, Sinjura Frendo. No choice għal Ela. Grazzi, Sinjura. Grazzi, no choice għal Ela Frendo. U dan. Mela ngħidilkom li nibqgħu nċemplulkom nippersistu sakemm intom tatuna tweġiba tajjeb. Jekk ikun xi ħadd ikun jaf li ħajkun ma nkunux ħajkun xi sitwazzjoni fejn aħna ma nistgħux naqbduh permezz tat-telefon, forsi jkun mhux forsi nitlolbukom, anzi l-kooperazzjoni tagħkom u tindikaw forsi t-telefon ta' xi ħadd ieħor ta' fiduċja tagħkom fejn intom tgħidulu x'inhi x-xewqa tagħkom u nkunu nistgħu nċemplu lilu. L-għodwa tajba, Sinjura Vassallo, bonġu għal-Ivy. Għal-Ivy Sacred Heart. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Sacred Heart għal-Ivy May, tajjeb, u issa ngħaddu għal Riley Bonnici li waslet fis-76 post. Ħannaraw x'inhi l-għażla għal Riley Bonnici mill-ġenituri tagħha dal-waqt imlejna paġna 11 ukoll. Ringrazzjawkom tal-kooperazzjoni tagħkom. Infakkar ukoll, yes, l-għodwa tajba, Sinjura Bonnici. Bonġu għal Riley. Sacred Heart għal Riley, grazzi Sinjura. Grazzi. U issa ngħaddu għal Mija Karwana li tinsab fis-77 post, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha. U bl-għażla ta' Mija jien ukoll nimla paġna 11 tajjeb minn 26. Risqin naqra lejn in-nofs ta' din il-lista twila li għandna ta' applikazzjonijiet. Nfakkar li għandna mal-175 applikazzjoni dolodu u rridu nagħmluhom kollha u pass imma nagħmlu naslu wkoll tajjeb tinċemplu lil mamma ta' Mija Karwana. Tajjeb li nfakkarkom ukoll li dawk li qed jagħmlu no choice ukoll nagħtuhom il-possibilità wkoll li jqogħdu fuq il-waiting list jekk iridu tajjeb u jindikaw l-iskejjel li huma jippreferu. Dan ukoll fl-email ukoll issibu wkoll link sewwa ħolqa biex toħodkom fil-software fil-programm li għandna online li bih intom tkunu tistgħu tagħmlu dawn l-affarijiet li tikkonfermaw l-għażla tal-iskola tat-tifla, tagħmlu l-pagament tal-€50, tindikaw li wkoll taċċettaw il-dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni u jekk tixtiequ tinkitbu fuq tippreferu xi skola oħra u toqgħodu fuq il-waiting list indikawna l-iskejjel. L-għodwa tajba, Sinjura Karwana, li ma skola Sacred Heart għal Mija. Grazzi, Sinjura. Grazzi, Sacred Heart għal Mija. U l-reġija tajdli li wkoll mtliet skola oħra, mtliet is-Sacred Heart, ħannaraw it-tfal li ħajbdew jattendu, jiena mlejt paġna 11, ngħaddiha lill-nutar, u naraw l-lista ta' tfal li ħajbdew jattendu Sacred Heart, għandna l-Nora Aquilina, l-Zara Polsjak, Eliza Manġon, Amy Attard, Michela Karwana,
Noah Kira Grek, Naomi Briffa, Mila Gatt, Anna Luisa Borg, Giulia Gatt Rossi, Faith Bugeia, Pearl Cilia, Elisa Bellizzi D'Amato, Krista Galia, Filippa Rose Buhajar, Dalli Gabriel Attart, Eve Ajus, Kelly Zammit, Fej Kalleja, Elisa Galia, Melania Buhajar, Alexia Pac, Melania Schiavone, Katrina Asa, Ivy Bezzina, Sky Vassallo Kutajar, Aurora Kakija, Eli Kutajar Guntrib, Ivy May Xikluna Vassallo, Riley Bonnici u Mia Karwana. Dawn huma tfal li se jibdew jattendu is-Sacred Heart u hekk naqset skola oħra milli tistgħu tagħżlu. Tajjeb jien ħanuħu nota li s-Sacred Heart St. Ġiljan intliet ukoll u issa ngħaddu nkomplu bil-proċess tal-għażla. Tinċemplu lil mamata Katerina Stanojovic fin-numru 78 ħannaraw x'inhi l-għażla tal-dawn il-ġenituri. U nfakkarkom li l-iskejjel li intom tistgħu tagħżlu minnhom huma Our Lady Immaculate ġewwa il-Ħamrun. Yes, good morning. Yes, your choice of school. St. Joseph Paula. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. St. Joseph Paula for Katerina. U we move on issa ngħaddu għal Robin Leguse. Għannaraw xini l-għazla tal-ġenisuri għal Robin, wasalna fin-numru 79, tajjeb. Nfakkarkom ma l-iskejjel li tistaw tanżlu minnom, għanna Our Lady Immaculate Ħamrun, għanna St. Dorothy Slima, għanna St. Francis Kospikwa, għanna St. Francis Imsidja, St. Janantid Gudja, St. Joseph Paula, St. Joseph Slima, dawk huma l-iskejjel li issa tistgħu tagħżlu minnhom tajjeb. Tinċemplu lil mamma ta' Robin Leguse, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri u wasalna fid-79 post tajjeb. Irsaqna sewwa issa naqas irsaqna lejn in-nofs għaliex in-nofs jekk nagħmluh ħannaraw kemm jiġi n-nofs. Le sewwa irsaqna lejn in-nofs. Risqin. Lodwa tajba, Signora. St. Joseph Slima. Thank you, Signora. Thank you. Bye-bye. St. Joseph Slima for Robin. U Sabine Sant Ajus. Tinċemplu l-mamata Sabine Sant Ajus. Yes, Lodwa tajba, Signora. No choice, grazie signora, napprezzaw. Grazie, no choice, Sabin. U issa tinċemplu lil-mamma ta' Maria Louise Bugeja, ħanaraw x'inhi l-għażla ta' Maria, għal Maria Louise, nant il-ġenituri tagħha wasalna fin-numru 81. Maria Louise għandha n-numru M5997. Għaraw xie tkun l-għazza ta' dawn il-ġenituri. Tajjeb, sewa kontet najdilkom bil-proċess kif inkomplu dana il-proċess sewa billi batulkom dina l-email li nikkonfermaw l-għazla ta'kom u nistidnukom biex tamlu l-pass li jmiss. Wara li tkunu mbagħad weġibtuna, aħna mbagħad ngħaddu l-informazzjoni tad-dettalji tat-tfal ta'kom lill-iskola li intom tkunu għażiltu tajjeb. U minn hemm il-qudiem mbagħad l-iskola tibda tikkomunika magħkom u tagħtikom l-informazzjoni relattiva għal bidu tas-sena skola. Yes, Lodwa tajba Sur Bugeja. No choice, grazzi ser napprezzaw. Grazzi. Nawgurawla ser, nawgurawla. Thank you. Maria Luisa Bugeja, no choice. U issa tinċemplu lil-mamma ta' Mili Kirkop fil-82 post. Lodwa tajba, Signora. St. Joseph Slima. Grazzi, Signora. Grazzi ħafna, napprezzaw.
St. Joseph Slima għal Mili Kirkhope u issa ngħaddu għal Amelia Chavez Dabrovicka. Naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Amelia. Tinċemplu propju dal-waqt imlejna wkoll paġna 12, wasalna fil-numru 83. Tajjeb, u jkompli l-proċess li biex intom tippreparaw mbagħad għas-sena d-dieħla. Diġadni. Yes, good morning. Good morning for Amelia. Which school? St. Joseph Slima, yes, St. Joseph Slima for Amelia, thank you. Good day, thank you, good day. St. Joseph Slima for Amelia. And issa nimxu għal Maria Vella. Tajjeb, l-għodwa tajba, Signora Vella. Għal Maria St. Dorothy Slima. Nirringrazzjawk, Signora. Thank you. St. Dorothy Slima Maria Vella u kimlejna paġna 12 u kol u naddu għal paġna 13, naddu l-paġna 12 l-notar li qabbela mal-lista tijaw. Fakkarkom l-notar bħali qed jisma u kol il-risposti ta'kom u jikteb u kol għandu lista bħal tijaj u jikteb fuq għal-għazliet li jintom tkunu għamiltu għek nikkonfermaw li xurxin, niċċekjaw il-xurxin barra li aħna għanna n-nis u kol li qed iċemplu l-kom mill-uffiċċju tal-istudio u għat jihdu kolna nota tal-għazliet ta'kom tajjeb biex dejjem niċċekkjaw il-xurxin u li kollox jimxi tajjeb. Yes, l-għodwa tajba, Signora Gat, bonġu għal Bethany, Our Lady Immaculate Hamrun, sewa, Our Lady Immaculate Hamrun għal Bethany Gallia u s-senad ringrazzjawk, Signora, napprezzaw, grazzi, ġurnata tajba, good day. Napprezzaw ħafna anka li tkunu disponibli dejjem tajjeb u tikkomunikaw magħna l-għażla tal-tfal tagħkom. Bħalissa din inċemplu lil mamma ta' Emily Brinkat fin-numru 86 tajjeb. Ħanna se tkun l-għażla ta' dina ta' dawn il-ġenituri għal Emily. Emily għanda u kol huwa li qed japplika fit-tieni sena kindergarten. U nimmaġina li ġenituri jieħdu konsiderazzjoni u kol xfejn jistaw u kol jidħol it-tifel iż-żgħir li qed japplika u kol fit-tieni sena kindergarten. Nimmaġina u kol li l-għażla tagħhom hija ristretta ta' fejn jistaw jgħażlu biex daħlu kol li it-tifel tagħhom. Għanix kif nafu tkun skola pratikament li hija co-ed li fija jmorru kemm is-subien u kemm il-bniet. Minn dawn l-iskejl li għanna co-ed, aħna hawnhekk bħalissa għandna dawk ta' St. Francis li huma skejjel co-ed, ninfakkar li l-bniet li jmorru St. Francis ikomplu ġewwa St. Francis ta' Slima għas-sekondarja, is-subien mbagħad jieħdu sem tidu tapplikaw mbagħad jieħdu sem fil-polza tal-għażla jaqbżu l-ewwel polza ma jieħdu sem fil-polza ta' parteċipazzjoni għaliex nerfgħulhom post jieħdu sem fil-polza tal-għażla u tagħżlu waħda mill-iskejjel skont ir-riżultat tal-polza. Ġifieri nofrulhom post ukoll għal skola sekondarja tajjeb. Kif tafu għandna din is-sistema tal-poloz u għandna l-polza ta' parteċipazzjoni li minna nażlu dawk li jiġu fuq quddiem sewa jimxu għal polza ta' l-għażla li magħhom imbagħad jingħaqdu tfal minn skejjel bla kontinwità, skejjel tfal ta' impjegati fi skola oħra u xi tfal oħra tajjeb skont il-regolamenti ta' dak iż-żmien. Bħalissa pereżempju għal f'dina l-partiċipazzjoni f'dina polza tal-għażla tal-għadħul fl-ewwel sena primarja kellna l-tfal li kienu qed jattendu ġewwa St. Angela, kemm is-subien u kemm il-bniet. L-għodwa tajba, Signora Brinkat. Good morning for Emily. St. Dorothy Slima. Thank you, Signora. Thank you. Bye-bye. Thank you. St. Dorothy Slima għal Emily Brinkat. U issa ngħaddu wkoll għal Valentina De Giorgio
naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Valentina. Tajjeb u nkomplu b'dan il-proċess, wasalna fin-numru 87. Ringrazzjawkom dejjem tal-kooperazzjoni tagħkom. Konna ngħidu wkoll mbagħad li s-subien li jkunu pereżempju bħalissa fil-dħul fl-ewwel sena primarja, kellna tfal ta' St. Angela kemm is-subien u kemm il-bniet. Lodwa tajba, Signora De Giorgio. Our Lady Immaculate il-ħamluna l-Valentina De Giorgio. Nirringrazzjawk, Signora. Thank you. U issa ngħaddu għal Rebecca Therese Tabone. Tajjeb, naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Rebecca. U nkunu nistgħu nimxu pass ieħor. Il-tfal ta' skola bla kontinuità jaqbżu l-ewwel polza ta' parteċipazzjoni u jieħdu sehem mill-ewwel fil-polza tal-għażla. Permezz ta' din is-sistema ta' żewġ polots aħna nkunu nistgħu nerfgħu postijiet għal dawn it-tfal għal dawk li qegħdin fi skejjel bla kontinuità u għal tfal ta' ġenituri li għandhom il-ġenituri impjegati fi skola tal-Knisja imma li t-tfal tagħhom ma jistgħux jattendu fl-istess skola fejn jattendu fejn jaħdmu l-ġenituri. U mbagħad skont ir-riżultat tal-polza jkunu jistgħu jażlu skola minn dawk li konna li kollhom postijiet vakanti tajjeb jimxu mal-oħrajn. Issa tinċemplu l-mama ta' Rebecca Therese Tabone, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-mama tal-ġenituri anzi ta' Rebecca Therese u nkomplu bil-proċess. U dan jiġri wkoll anka fis-6 sena għandna t-tfal is-subien li jkunu fl-iskejjel tal-primarji ta' St. Francis u għandna wkoll is-subien u l-bniet li jkunu ġewwa Teresa Nuzzo ġewwa il-Ħamrun tajjeb. L-iskola ta' Teresa Nuzzo tibda l-ewwel bil-kindergarten ġewwa il-Ħamrun wara l-Knisja ta' San Gaetano. Mbagħad minn hemmhekk fl-ewwel sena primarja jimxu għall-iskola primarja ta' Teresa Nuzzo li għandna il-Marsa u wara 6 sena tidu tapplikaw dejjem sewa però tapplikaw bil-kriterju ta' skola bla kontinwità u tieħdu sehem mbagħad it-tfal jieħdu sehem fit-tieni polza u skont ir-riżultat tat-tieni polza tkunu tistgħu tagħżlu skola sekondarja anka għas-subien tagħkom tajjeb. Dawn huma kif aħna fir-regolamenti ma naħsibx li se jinbidlu l-qudiem għal-ewwel fil-ħajja qatt ma tista' tgħid x'jista' jinbidel u x'ma jistax jinbidel, kultant ikollna xi sorpriża, ma silna b'daw ir-regolamenti għal dawn l-aħħar prattikament 12 sena u għalkemm dejjem nagħmlu xi żviluppi żgħar fihom il-prinċipji bażiċi u l-istruttura ta' dawn ir-regolamenti ftit inbidlet matul dawn it-12 sena. Fakkar li dawn ir-regolamenti huma responsabilità kemm tas-superjuri tagħna li tal-Knisja u anke tal-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja ta' jibdew jiġu diskussi kull sena, naraw fejn nistgħu ntejbuhom, fejn nistgħu niżviluppawhom dejjem għall-aħjar u kull sena jkollna xi ċaqliq żgħir, però kif kont qed ngħid l-istruttura bażika ta' dawn ir-regolamenti ma tantx inbidlet mindu li bdejna bihom fis-sena 2011 tajjeb li kienet l-ewwel sena li żviluppajna ħafna mill-regolamenti li kellna qabel li kienu polza iktar sempliċi anka ma kienx kienet jeżisti wkoll l-eżami komuni qabel il-common entrance sewa allura għad-dħul fis-sena sekondarja dak li jkun kien irid jagħmel l-eżami tal-common entrance u skont ir-riżultat tal-common entrance u l-eżami kien jikkonsisti fiktar minn eżami wieħed fil-fatt għalkemm ngħidulu l-eżami kienu jagħmlu eżami fil-Malti, l-Ingliż u l-Matematika fil-bidu mbagħad żdied u r-religion u mbagħad żdiedu wkoll is-social studies u dawn it-tfal sa sena 2010 kienu joqogħdu għal dawn il-5 eżamijiet jingħataw marka. Yes, l-għodwa tajba, Signora Tabone. Bonġu għal Rebecca. No choice, grazzi Signora, grazzi, l-ġurnata tajba, bye-bye. U issa din inċemplu l-mama ta' Eli Borch Farrugia fil-post numru 89, tajjeb, għanna sa tkun l-għażla tal-ġenituri għal Eli Borch Farrugia.
Kontet ngħidilkom daqsxejn kif kienet is-sistema fil-passat sa sena 2010, speċjalment ta' dħul fil-skejjel sekondarji l-aktar tas-subien, meta kien isir l-eżami komuni li konsisti fl-aħħar. L-għodwa tajba, Sinjura Borch, morning, St. Joseph Slima, grazzi Sinjura, napprezzata, good day, good day. St. Joseph Slima għal Ali Borch Farrugia u s-sanaddu għal Amelia Josie Vella fil-numru design, ġifiri skont il-ħin suppost għaddejna sija u nofs, għan iċċekja mal-arloġ, għan naraw fiex wasalna. Grazzi Sinjura, l-għodwa tajba Vella għal Amir. St. Joseph Slima, grazzi Sinjura, grazzi, grazzi, grazzi. St. Joseph Slima għal Amelia Josie Vella u s-sanaddu għal Maeve Aġus Ketkuti fil-post wieħed u design. Post għaddew, yes. Yes, l-għodwa tajba, Signora Aġus. St. John Antid, grazzi Signora. Tajjeb, grazzi, St. John Antid għal Maeve Aġus Ketkuti li tinsab fil-post wieħed u design u għek imlejna u kol paġna 13, imlejna nofs il-paġni li għanna, xanna 26 b'kollox, u s-sanaddu għal mamata Emma Manġon fil-post numru 2 u design, għanna raw xini lazla. L-għodwa tajba, Signora Manġon. No choice. Grazie, Signora. Grazie, grazie. Bye-bye, bye-bye. No choice għal Emma Manġon u issa din applikaw nċemplu l-mamata Martina Vella. Sewa ħanna raw se tkun lazla tal-mamata tal-ġenituri ta' Martina Vella. Kontet najdilkom dwar il-sistema li kena qabel 2010, meta mbagħad saret ir-riforma u tneħħew kemm il-Common Entrance u anke l-eżami tal-Junior Lyceum tajjeb u tfal ma baqgħux jagħmlu dan l-eżami mbagħad daħal floku il-benchmark u l-benchmark ukoll issa wasal fit-tmiem tiegħu. L-għodwa tajba, Sinjura għal Martina. Yes. Li ma skola, Sinjura? No choice, grazzi Signora, grazzi, no choice għal Martina u issa naddu għal Giulia Darmanin, u naraw sa tkun l-għazla ta' Giulia Darmanin, il-tal-ġenituri tagħha li ma skola wasalna fil-numru 4 u design. Tajjeb, konna nċekjaw il-ħin, ekku kważi il-11 naqas 5, u jfisser li għaddejn tajjeb bir-rata ta' bej wieħed u ieħor ta' minuta kull applikazzjoni. Nirringrazzjawkom il-kor, anzi fil-fattija ftit inqas minn minuta għal kull applikazzjoni, forsi diġi xi 50 sekonda. Ma nsommu se noddu nargumentaw għal ftit sekondi, l-importanti li nżommu b'dan ir-ritmu ħalli aħna wkoll l-għodwa tajba sur Darmanin. Bonġu għal Giulia. St. Joseph Paula, grazzi ser, napprezzaw. Thank you, grazzi l-għadwa tajba, bye. St. Joseph Paula għal Giulia Darmanin u s-sanaddu għal Kinsley Abela Puljezevic, għannaraw sa tkun l-għazla tal-ġenituri ta' Kinsley, wasalna fil-numru 5 u design tajjeb. Il-fat li l-għodwa tajba, Signora Abela, yes, St. Joseph Paula, yes, nirringrazzjawk, Signora, ġurnata tajba, yes, St. Joseph Paula għal Kinsley Abela Puljezevic u ekkanna għazla oħra naddu għal Olivia Cilia li tinsab fil-post 6 u design, ħanraw xini l-għazla tal-ġenituri tagħha, tajjeb u l-għodwa tajba, yes, l-għodwa tajba sur Cilia, St. Joseph Slima, grazzi ser, St. Joseph Slima għal-Olivia Cilia, u għanna għazla oħra u imtlejna dan.
jekk konna nikkalkulaw li aħna kanna 180 applikazzjoni, kanna 180 applikazzjoni bil-minuta kull wieħed, ifisser li rridu 3 sigħat. Jekk bdejna fid-9:30, għandna l-10:30, il-11:30, san-nofsija għandna nispiċċaw tajjeb. Forsi anke irnexxinna nispiċċaw sal-kwarta, dejjem grazzi għal kooperazzjoni tagħkom. Anka dan huwa indikazzjoni għal dawk li qegħdin jistennew biex jikkalkulaw meta nistgħu ħanċemplulhom tajjeb. Nirringrazzjawkom li dejjem tkunu disponibbli u tistennew it-telefonati tagħna. Immaġinaw li b'din is-sistema wkoll issa meta grazzi għal Covid, mill-Covid ħadna xi ħaġa mhux biss dbatija u nuqqas ta' komunikazzjoni u soċjalizzazzjoni li kellna matulu, konna żviluppajna din is-sistema li flok intom tiġu ġewwa sala u toqgħodu nofsna nhar hemmhekk u nsejħulkom wieħed waħda wara l-oħra sabiex intom tagħmlu l-għażla tagħkom. Żviluppajna din is-sistema li niġu ġewwa l-istudio u nċemplulkom u intom twieġbu t-telefonati tagħna. Naħseb hekk taħdem ħafna biktar trasparenza wkoll, anzi trasparenza immedjata, fis-sens li qabel ukoll kontu ssegwu kollox mis-sala, missa wkoll qed issegwu prattikament il-mument dak li jkun iħabbar l-għażla tiegħu. Mentri qabel dak konna nidħlu dak li jkun kien joħroġ mis-sala jmur ġewwa uffiċċju u jikkomunika lill-uffiċjali li kienu jkunu ġewwa l-uffiċċju u mbagħad ftit ftit konna ninfurmaw hekk kif timtela skola konna ninfurmaw lil dawk li jkunu għadhom qed jistennew l-iskola imtliet tajjeb. Però llum issa permezz ta' din is-sistema l-informazzjoni qed tasal għandkom b'mod ħafna iktar immedjatament, prattikament instantanjament tasal l-informazzjoni għandkom għaliex waħda nħabbarha jien u mbagħad taraw in-numri jinbidlu fuq l-screens tagħkom, dejjem jonqsu l-postijiet minn skola għall-oħra u anka min imissu tajjeb. Forsi l-intilef huwa l-aspett uman u prattiku wkoll li wieħed kien jiltaqa' mal-kapijiet tal-iskejjel meta intom kontu tagħmlu l-għażla. Lodwa tajba, Sinjura Xkembri, bonġu għal St. Joseph Sliema, grazzi Sinjura. Grazzi, St. Joseph Sliema għal Valentina Xkembri, tajjeb u issa tinċemplu lil-mama ta' Lidja Marie Muscat. Lodwa tajba, Sinjura Muscat, għal Lidja. St. Joseph Sliema, grazzi Sinjura. Grazie, St. Joseph Sliema għal Lidja Marie Muscat u mlejna paġna oħra, paġna 14 u ngħaddu għal dik li qiegħda fin-numru 99 għandna lil Georgia Spiteri Membel. Tajjeb, tinċemplu l-ġenituri ta' Georgia Spiteri Membel sabiex huma jagħtuna wkoll l-għażla tal-tifla tagħhom f'liema skola se tibda tattendi mis-sena d-dieħla. Tajjeb. Yes, Lodwa tajba, Sur Spiteri, bonġu għal Georgia, St. Joseph Sliema, grazzi ser, napprezza, grazzi, thank you. Mela l-Georgia Spiteri Mempil, għanna St. Joseph Sliema, naraw l-iskrin ukoll tal-tfal dejjem jitla il-fuq tajjeb u jitlaw dawk li imissom, bħalissa din inċemplu. Lodwa tajba, Sinjura, għal Emily St. Joseph Sliema, grazzi Sinjura, grazzi, babaj. St. Joseph Sliema għal Emily u issa tinċemplu l-ġenituri il-mama ta' Dezaja De Gabriele fin-numru 101 li bna l-ewwel 100 applikazzjoni tajjeb. Tinċemplu l-ġenituri ta' Dezaja De Gabriele. ħanna raw sa tkun l-għażla tagħhom Dezaja għandha n-numru M5526 u qed inċemplu propju lill-mama tagħha propju għalissa. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Yes. Our Lady, grazzi Sinjura. Grazzi. Our Lady Immaculate ġewwa l-Ħamruna. Kultant insibuha bħala Olis fil-qasir sewa Lady Immaculate School, neħdu l-abbreviation tagħha Olis, nifrankaw il-kidba, nifrankaw ftit linka.
L-odwa tajba, Sinjura Farrugia. Bonġu għal-Kate. St. Joseph Slima għal-Kate. Tajjeb, Sinjura, grazzi. Grazzi. U b'dika l-għażla direzzjoni tgħiduli li St. Joseph Slima imtliet ukoll. Tajjeb, ħannaraw li huma tfal li ħajibdew jattendu dina l-iskola ġewwa ta' Slima. Waħda mit-tliet skejjel ta' St. Joseph għandna lil Emily Mikallef, il-Karla Schiavone Aquilina, Robin Leguse, Mili Kirkop, Amelia Chavez Dabrowska, Eli Borch Farrugia, Josie Vella Amelia, Olivia Cilia, Valentina Schembri, Lidia Marie Muscat, Georgia Spiteri Mempel, Emily Mamo u Kate Farrugia. Dawn huma tfal li s-sena d-dieħla se jibdew jattendu St. Joseph Slima, tajjeb u nimmarkaw li hekk għandna skola oħra issa li imtliet ukoll. U naqset ukoll daqsxejn l-għażla ta' l-iskejjel li intom tistgħu tagħżlu minnhom. Bħalissa tinċemplu lil mamma ta' Nina Zara, ħannaraw sa tkun l-għażla tagħha u nkomplu b'dan il-proċess. Infakkar li għad baqanna postijiet ġewwa Our Lady Immaculate ġewwa il-Ħamrun, tajjeb, għad baqanna wkoll St. Dorothy Slima, St. Francis Cospicua, St. Francis Imsidja, St. John Antid Gudja u St. Joseph Paula. Yes, l-odwa tajba, Signora Zara. No choice għal Nina. U ringrazzjawk, Signora, grazzi. Lilek ukoll, Signora, grazzi. U issa ngħaddu għal Nora Grima, sewa Nora Grima bil-numru 104. Ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Nora u dalwaqt inkunu wkoll imlejna paġna oħra, paġna 16, u nkomplu b'dan il-proċess. Naqset ċiftajt il-firxa tal-iskejjel li intom tistgħu tagħżlu minnhom. L-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Nora. St. Dorothy Slima, grazzi, Sinjura. Grazzi. Bonġu. Mela Nora Grima tibda tattendi St. Dorothy Slima s-sena d-dieħla u issa tinċemplu lil mamma ta' Lara Kind, numru 105, wasalna fil-post numru 105 u Lara għandha numru M2087, tajjeb, tinċemplu lil-mamma ta' Lara Kind. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Lara u jien nkun imlejt paġna 15 u mbagħad inkunu nistgħu ngħaddu għal paġna 16. Yes, l-odwa tajba, Signora Kind. Bonġu. No choice għal Lara, grazzi Signora, grazzi, thank you. No choice għal Lara u s-sanaddu għal Martina Zara fil-paġna, fil-post 106, bdejna paġna 16. Sewa ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Martina Zara bin-numru M1804, qed inċemplu propju bħalissa lill-mamma ta' Martina. Yes, l-odwa tajba, Signora Zara. Yes, għal Martina. St. Joseph Paula. Grazzi, Signora. Grazzi, bye. St. Joseph Paula għal Martina Zara u s-sanaddu għal Amy Rose Asha li tinsab fil-post 107, tajjeb ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri għal Amy Rose Asha. Amy, l-odwa tajba, Signora Asha. Good morning. Għal Amy li ma skola St. Joseph Paula. Grazzi, Signora. Grazzi. Ġurnata tajba. St. Joseph Paula għal Amy Rose Asha u issa ngħaddu għal Emma Mallija Azzopardi fil-post numru 108, ħannaraw x'inhi l-għażla. Għal skola, skużawni, mtliet ukoll l-iskola Reġija tiġbidli l-attenzjoni flok widinti li mtliet ukoll l-iskola ta' St. Joseph ġewwa Raħal Ġdid, ġewwa Pawla. It-tfal li ħebdew jattendu dinha l-iskola huma Elena Bonello, Giulia Caruana, Katerina
Stanjovic Giulia Darmanin, Kinsley Abela Puljezevic, Martina Zara u Amy Rose Asha. Dawn huma tfal li ħejbdew jattendu ġewwa St. Joseph Paula tajjeb u hekk immarkajna li għandna skola oħra li imtliet. Aħna bħalissa din inċemplu lil mama ta' Emma Mallija Azzopardi fin-numru 108 u l-għażla tal-iskejjel naqset ftit ieħor ukoll minn dak li l-firxa tal-iskejjel li tistgħu tagħżlu minnhom tajjeb. Tinċemplu propju bħalissa lil mama ta' Emma Mallija Azzopardi fil-nofs fil-post numru 108. Fakkarkom li intom tistgħu dawk li jmissom jistgħu jew ma jażlu skola u mbagħad jinkitbu anke fuq il-waiting list u jindikaw l-iskejjel li huma jippreferu. U anke dawk li jażlu skola jistgħu wkoll jinkitbu fuq il-waiting list u jinformawna bl-iskejjel li huma jippreferu. Dan ma jfissirx li intom qegħdin fuq il-waiting list u bil-fors ħanatukom post għax dan jiddependi ovvjament jekk xi ħadd minn dawk li diġà għażel iħassar il-ħsieb tiegħu jibdel il-ħsieb tiegħu u jħalli post vojt ġewwa l-iskola. Aħna m'għandniex xi postijiet oħra li l-għodwa tajba, Sinjura Mallija, yes, Alema, St. Dorothy Slima, grazzi Sinjura, grazzi, St. Dorothy Slima, għal Emma Mallija Azzopardi, tajjeb, ġifridina tal-waiting list jiddependi ħafna mill-bdil tal-ideja tal-ġenituri li jkunu applikaw dolodu, applikaw u għamlu għazla dolodu tajjeb u jħallunna xi post vojt. Il-bqija l-postijiet aħna l-darba jkunu mtlew ma jkonniex postijiet aktar vojta. Għanna l-għazla yes, tinċemplu l-mamma ta' Mija Kassar, l-odwa tajba, Sinjura Kassar, naħseb tlifna l-linja, kienet fuq l-linja Sinjura Kassar, naħseb tlifna l-linja, nerġaw nimċemplu la neħdu xej paċenzja fil-post numru 109 għanna yes, all right. Sinjura kienet fuq l-linja ma naħseb ġara xi ħaġa u tlifna telefonata, nerġaw nċemplu la b'mod immedjat, ħalli tajdilna x'inhi l-għażla tal-tifla tagħha tajjeb. Aħna wasalna fil-post 109, paġna 16 u l-għażla tal-iskejjel issa huma Our Lady Immaculate ġewwa il-Ħamrun. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, Sinjura Kassar. Yes, għal-Mija li ma skola. St. Dorothy Slima, grazzi Signora, grazzi napprezza St. Dorothy Slima, grazzi, thank you. Thank you għal Signora Mija Kassar, għal tifla Mija Kassar, ċemplitinna l-mama u għazlet ukoll St. Dorothy Slima. Issa tinċemplu l-ġenituri ta' Elena Kassar Farrugia fin-numru 110, tinċemplu l-mama ta' Elena, ħannaraw x'inhi l-għażla ta' dawn il-ġenituri. L-għodwa tajba, Signora. Our Lady Immaculate. Grazzi, Signora. Grazzi. Our Lady Immaculate għal Elena Kassar Farrugia u issa ngħaddu għal Martina Xwireb fin-numru 111. Tajjeb ħannaraw sa tkun l-għażla ta' Signora Xwireb u nkunu nistgħu nimxu minn hemmhekk. Nirringrazzjawkom dejjem tal-kooperazzjoni tagħkom tajjeb, aħna wasalna paġna 16 minn 26 paġna u minn 175 applikazzjoni wasalna fin-numru 111. L-għodwa tajba, Sinjura, bonġu għal Martina, St. Francis Imsida. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela għal dik l-għażla għal Martina Xwira fil-post 111 għal St. Francis Imsida u issa din inċemplu l-mama ta' Emily Mifsud li tinsab fil-numru 112 se naraw x'inhi l-għażla ta' dawn il-ġenituri, l-għażla tal-iskejjer. L-għodwa tajba, Sinjura. St. Dorothy Slima, grazzi Signora Iva, St. Dorothy Slima għal Emily Mifsud u mlajna wkoll paġna
16 naddu għal paġna 17 u wasalna fil-113 il-post qed inċemplu lil mama ta' Charlotte Mamo Portelli bin-numru M1585 naraw x'inhi l-għażla ta' dawn il-ġenituri. L-għażla tal-iskejjel, il-firxa tal-iskejjel li intom tistgħu tagħżlu minnhom huma Olis, Our Lady Immaculate ġewwa il-Ħamrun, St. Dorothy Sliema, St. Francis Cospicua, St. Francis Imsida u St. John Antid Gudja. Tajjeb dawn huma l-iskejjel. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Our Lady Immaculate. Grazzi, Sinjura. Grazzi, grazzi. Our Lady Immaculate tal Charlotte Mamo Portelli u inkomplu b'dan il-proċess u naraw issa tinċemplu propju l-mama ta' Carli Dalli fin-numru 114. Il-numru ta' Carli Dalli huwa M3360. Naraw x'inhi l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Ninċemplu bħalissa propju l-mama ta' Carli Dalli. Tajjeb, fuq l-screens ta'kom taraw ukoll il-postijiet li għad baqa fl-iskejjel li għad baqalhom xi postijiet li intom tistgħu tażlu minnhom. Fakkarkom li jekk intom tippreferu xi skola oħra. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Carli. Yes. Our Lady Immaculate. Grazzi, Sinjura. Thank you, bye-bye, bye-bye. Our Lady Immaculate għal Carli Dalli bin-numru M3360 u issa din inċemplu lil-mama ta' Nina Camilleri bin-numru M4283 fin-numru 115. Tajjeb ħan naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Nina Camilleri. Unkomplu bil-proċess pass pass. Intom dejjem tissegwu kemm il-lista tal-ismijiet ta' tfal tajjeb dejjem tkunu tafu min imissu u anka kemm baqa' postijiet fl-iskejjel. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Nina. St. Dorothy Sliema għal Nina Camilleri. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Lillek ukoll, Sinjura Betty. Għal Emily issa tinċemplu l-ġenituri ta' Emily Colero, ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri għal Emily, wasalna fin-numru 116. Fin-numru 116 għal Emily Colero, ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha u nkomplu b'dan il-proċess. Tajjeb. Grazzi, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġ. St. John Antid College Gudja. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Grazzi l-Sinjura tatna l-għażla għal Emily Colero li tinsab fil-116 il-post għal St. John Antid College ġewwa il-Gudja sewwa fejn il-primarja u dan il-kulleġġ mbagħad ikompli bis-sekondarja St. Immaculate Conception ġewwa Ħaltarxin. Għanna Immaculate Conception u Our Lady Immaculate l-ismijiet jixtiequ xi ftit, differenza hija żgħira, ma waħda qiegħda ġewwa Ħaltarxin u l-oħra qiegħda ġewwa il-Ħamrun. Tajjeb. L-għodwa tajba, Sinjura. Alana. Our Lady Immaculate sewwa Ħamrun Alana Zammit. Grazzi, Sinjura. Grazzi Alana Zammit Our Lady Immaculate ġewwa l-Ħamrun u issa ngħaddu għal Lenora Zammit fin-numru 118. Lenora għandha n-numru M5995. Ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Lenora u dalwaqt ukoll inkunu mlejna wkoll paġna 17 minn 26 paġna. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għall-Lenora. Olis, yes, Olis it will be. Thank you, Senjora, ġurnata tajba. Napprezzaw li twiġbu t-telefonati tagħna u Lenora Zammit inkitbet issa ġewwa Our Lady Immaculate School ġewwa il-Ħamrun u qegħdin inċemplu issa lill-mama ta' Nirvana Xikluna fil-post 119. Il-numru ta' Nirvana huwa
M4008, ħannaraw xini l-għaġla tal-ġenituri għal Nirvana. Wasalna fit-tmim ta' paġna 17. L-odwa tajba, Sinjura. Saint John Antid Gudja. Grazzi, Sinjura Saint John Antid Gudja għal Nirvana Xikluna. U hekk imlejna paġna 17, ngħaddu għal paġna 18 u qed inċemplu lil ġenituri ta' Maraja De Manuele bin-numru 120. Maraja għandha numru M5342 u ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu. Saint Dorothy ta' Slima. Iva, Sinjura Saint Dorothy Slima għal Maraja. Tajjeb, klibni jemmek, sewa. Maraja, good day, Sinjura, napprezzaw ta' il-kom tistennew ftit, wasalna fil-120 bir-rata ta' minuta kull applikazzjoni supposta għaddew satejn minn du li bdejna. L-odwa tajba, Sinjura. Għal Katrina. Grazzi, Olis, Our Lady Immaculate, għal Katrina Azzoppardi, tajjeb fil-121 post. Konta niċċekkja xinu il-ħin bħalissa, huma il-11:20, ġifiritna għedin ftit iktar avvanzati minn minuta kull applikazzjoni. Ringrazzjawkom tal-kooperazzjoni ta'kom. Wasalna fil-122, qed inċemplu l-mama ta' Valentina Gallia bin-numru M2203. Ħannaraw xini l-għażla tal-ġenituri ta' Valentina. L-odwa tajba, Sinjura. No choice għal Valentina. Grazzi, Sinjura. Grazzi tal-li xorta u ġibna għal-kem mażiltu l-ebda skola. Tajjeb u naddu għal Emma Kate Farrugia li s-sajda fil-post 123. Fil-post 123 għanna tinċemplu l-ġenituri ta' Emma Kate Farrugia, ħannaraw xini l-għazza ta' dawn il-ġenituri. Emma għanda numru M3833 u ħannaraw xini l-għazla ta' dawn il-ġenituri. Wasalna f'paġna 18 minn 26, nifisser li baqa 7 paġni oħra kważi, tajjeb, iktar minn 7 paġni. L-odwa tajba, Sinjura Farrugia. Yes, Alema. Saint Dorothy Slima. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Bye-bye. Saint Dorothy Slima għal Emma Kate Farrugia u issa ngħaddu għal Sophie Vella Kritjen. Ħannaraw xini l-għażla tal-ġenituri għal Sophie Vella Kritjen. U Sophie għandha numru ME1495. Tajjeb li tinċemplu propju bħalissa l-mama ta' Sophie. Ħannaraw xini l-għażla tal-ġenituri. Dan il-proċess issa avvanzat mhux ħażin, ilna satejn, aħna kkalkulajna li b'kollox iridu 3 sigħat. L-odwa tajba, Sinjura Vella. No choice. Iva, grazzi, Sinjura, grazzi, napprezzaw, grazzi. No choice għal Sophie. U issa ngħaddu għal Fej Ċantar bin-numru 125. Mej għanda numru M4600, tinċemplu l-mama ta' Fej Ċantar fil-post 125, ħannaraw ċini l-għażla ta' dawn il-ġenituri u ekku najdilkom l-suppost baqanna si oħra, nittamaw li finqas minn si għanzi forsi n-lestu ma bejwet u ieħor għanna bżon ta' sija oħra biex nispiċċaw dawn l-applikazzjonijiet kollha. L-odwa tajba, Sur Ċantar. Yes, li ma skola għalfej. Saint Dorothy Slima. Grazzi, Sir. Grazzi, napprezza. Grazzi, Sir. Grazzi, napprezza. Thank you. Signor Ċantar li tana l-għażla tal-ġenituri ta' Fej għal Saint Dorothy Slima u tinċemplu l-ġenituri ta' Noel Marie Ellen Sherry. Ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Noel Marie.
Qed inċemplu l-Sinjura Xerri propju bħalissa u naraw. Yes, Brodwa tajba, Sinjura Xerri, bonġu. St. Francis Imsida. Grazzi, Sinjura. St. Francis Imsida. Grazzi, napprezza, bye. St. Francis Imsida, Noel Marie Ellen Xerri u kimlejna paġna oħra naddija l-notar, paġna 18, naddu għal paġna 19 u wasalna fin-numru 127 qed inċemplu l-ġenituri ta' Bethany Buttigieg sewa. Bethany għandha n-numru M5557, naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Bethany sewa. L-iskejjel li intom tistgħu tagħżlu minnhom bħalissa huma Our Lady Immaculate il-Ħamrun, sewwa St. Dorothy Sliema, St. Francis Cospicua, St. Francis Imsidja u St. John Antid Gudja. Taraw ukoll fuq l-screens tagħkom kemm baqgħanna postijiet. Lodwa tajba, Sinjura. Yes, hello. St. Dorothy Sliema al Bethany. Thank you, Sinjura. Thank you. St. Dorothy Sliema al Bethany Buttigieg, tajjeb. U issa ngħaddu għal Sophie Ellul fil-post numru 128. Sophie għandha numru M1843 u tinċemplu propju bħalissa l-mamata. Lodwa tajba, Sinjura, għal St. Dorothy Sliema. Grazzi, Sinjura. Grazzi, St. Dorothy Sliema, għal Sophie Ellul, tajjeb. U issa ngħaddu għal Carley Fiteni bin-numru M3382 tinsab fil-post 129. U ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha li ma skola sa jgħażlu minn dawn l-iskejjel li għad baqalhom postijiet. Lodwa tajba, Sinjura, għal Carley St. Dorothy Sliema. Grazzi, Sinjura. Grazzi, napprezzaw. Grazzi. U bħalissa tinċemplu wkoll il-mama ta' Eve Mifsud li għandha n-numru M4174. Eve Mifsud li tinsab fil-post 130 sewa. Tinċemplu l-mama ta' Eve Mifsud. Grazzi dejjem tal yes. Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Eve. St. Francis Imsida għal Eve Mifsud. Grazzi, Sinjura. Grazzi tal-li kont magħna u tajtna l-għażla tagħkom. Aħna se tinċemplu l-mama ta' Katie Azzopardi, sewa Katie Azzopardi fin-numru 131. Il-numru tal-applikazzjoni ta' Katie huwa M5768. Tinċemplu l-mama ta' Katie Azzopardi. Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Katie. St. Dorothy Sliema għal Katie Azzopardi. Nirringrazzjawk, Sinjura. Napprezzaw. Grazzi, bye. Issa tinċemplu l-ġenituri ta' Nia Kostov. Ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Nia. Nia tinsab fin-numru 132, 132 il-numru ta' Nia. Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Nia, Iva. St. Dorothy Sliema. Nirringrazzjawk, Sinjura. Thank you. St. Dorothy Sliema. Bye. St. Dorothy Sliema għal Nia Kostov. U issa tinċemplu l-mama ta' Eve Fava. Eve Fava li tinsab fil-post 133 bil-numru M5396 u din hija l-aħħar waħda li jien għandi f'paġna 19. Tajjeb qed inċemplu propju bħalissa l-mama ta' Eve Fava, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha. U jekk inkunu mxejna pass ieħor, mxejna paġna oħra. U dejjem nersqu lejn it-tmiem ta' din is-sessjoni li għandna magħkom illum. Tajjeb,
dolodu li din il-trasmissjoni wkoll tiġi reġistrata u tkun disponibbli. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal-Iv li ma skola, Sinjura. Saint Dorothy Slima. Grazzi, Sinjura. Grazzi tal-il-għajt. Grazzi tal-il-għajt il-telefonata tagħna u tajtna l-għażla tagħkom. Issa ngħaddu għal mama ta' Giulia Skiro Apap. Giulia għandha n-numru M4355, wasalna fin-numru 134 skont il-polza tal-għażla. Tinċemplu lil mamma ta' Giulia Skiro. Yes. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Giulia li ma skola. Saint Dorothy Slima. Grazie, Signora. Grazie, babaj. Saint Dorothy Slima għal Giulia u issa tinċemplu l-mamma ta' Giulia Mikallef Mallija. Naraw xini l-għażla tal-ġenituri ta' Giulia. Giulia għandha n-numru M1979 u wasalna fin-numru 135. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Bonġu għal Giulia li ma skola. Our Lady Immaculate Hamrun. Grazie, Signora. Grazie, mela Our Lady Immaculate Hamrun, Olis. Sewa għal Giulia Mikallef Mallija u issa ngħaddu għal Nina Asha Sejwel. Naraw x'inhi l-għażla ta' l-ġenituri ta' Nina. Nina għandha n-numru M1913. Yes, l-għodwa tajba. Bonġu għal Nina, Signora. Saint Francis Imsida. Grazie, Signora. Saint Francis Imsida għal Nina Asha Sejwel. U issa ħannaraw tinċemplu l-mamma ta' Katalea Baldacchino. Ħannaraw xini l-għażla tal-ġenituri ta' Katalea. Katalea għandha n-numru M5672. Tajjeb tinsab fin-numru 137. Ħannaraw xini l-għażla tal-ġenituri ta' Katalea Baldacchi. L-għodwa tajba, Signora. Għal Katalea li ma skol. Saint Francis Imsida. Grazzi, Signora. Grazzi, napprezzaw, thank you. Grazie, bye. Grazzi tal-ġentilezza ta'kom u sta tinċemplu l-mamma ta' Giulia Amato bin-numru 138. Giulia għandha n-numru M3855 u bħalissa tinċemplu l-mamma ta' Giulia biex tgħidilna x'inhi l-għażla għal Giulia li ma skola se tibda tattendi. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Saint Francis Imsida. Grazie, Signora. Grazie, good day. Grazie, Saint Francis Imsida. Għal Giulia Amato u s-sanaddu għal Giulia oħra, pero din id-darba għanna l-Giulia Bugelli fin-numru 139 u l-numru tal-applikazzjoni ju M4870. L-għodwa tajba, Signora Bugelli, l-għodwa tajba. Bonġu għal Giulia Saint Gelanti Gudia. Grazie, Signora. Grazie. Saint Gelanti Gudia għal Giulia Bugelli u issa ħanaraw tinċemplu l-mamma ta' Emma Kuxkiri li tinsab fil-post 140. Emma għandha n-numru M2003. Wasalna wkoll fit-tmiem ta' paġna 20. U tinċemplu propju bħalissa l-mamma ta' Emma Kuxkiri. Ħannaraw xini l-għażla tal-dawn il-ġenituri ta' Emma. Tajjeb u. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Saint Dorothy Slima għal. Grazie, Signora. Saint Dorothy Slima għal Emma Portel, Kuxkiri, skużawni, Emma Kuxkiri, wasalna fil-post 140. Dan ifisser li issa baqa' ninqas minn ftit iktar minn 40 applikazzjoni oħra. Tajjeb għandna
ngħidilkom preċiż għandna baqgħna sa tmiem għandna anzi inqas minn 40 oħra, għandna inqas minn 40 applikazzjoni oħra risqin lejn it-tmiem, dejjem grazzi għal kooperazzjoni tagħkom mxejna prattikament bla waqfin tajjeb telefonata wara l-oħra u għażla wara l-oħra. Bħalissa din inċemplu lil mamma ta' Chloe Aquilina li tinsab fil-post 141. Chloe għandha n-numru M2217. Infakkarkom li l-għażliet tagħkom jiġu pubblikati fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja minn għada tajjeb ituna ftit amsija nippruvaw nagħmlu għalkemm għada s-sibt nippruvaw xorta nlestu dan ix-xogħol illum u għada jkun ukoll fuq il-website tal-Knisja fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja naħdmu ftit anka biktar anke kemm bżonn daqsxejn overtime. Il-biraħ domna wkoll fil-laqgħa li kellna magħkom kienet laqgħa twila prattikament mill-4 sa xi 7:30 jiddispjaċini kelli inħallilkom jiena x'kelli impenn ieħor tajjeb kont qed nattendi l-premjazzjoni ta' waħda mill-iskejjel tagħna. Nirringrazzja wkoll il-kooperazzjoni tal-iskejjel tal-Knisja li kemm ikunu preżenti għal daw il-laqgħat fejn intom tiltaqgħu magħhom u anke jikkooperaw magħna fejn ituna l-informazzjoni neċessarja u anke nikkomunikaw magħhom aħna l-informazzjoni li ta'kom sewa d-dettalji ta'kom biex huma jkunu jistgħu jikkontattjawkom. Tajjeb li nfakkarkom ukoll li aħna ninfurmaw lill-awtoritajiet tal-edukazzjoni bil-ismijiet ta' tfal ta'kom li ġew reġistrati fl-iskola tagħna tajjeb. Din hija għajnuna għalihom għax huma jkollhom ir-reġistru ta' tfal kollha u sintendi l-gvern huwa responsabbli li kull tifel u tifla f'Malta tattendi skola dan anke bil-liġi u obbligatorju u fisser meta aħna ngħaddulhom dawn l-ismijiet ikunu jafu li dawn it-tfal qed jandendu skola tagħna u m'għandhomx għalfejn jaħsbulhom post fi skola tal-gvern. L-għodwa tajba, Sinjura. Our Lady Immaculate. Grazzi Sinjura, grazzi ħafna, grazzi Our Lady Immaculate għal Chloe Aquilina li tinsab fil-post 141 u issa ngħaddu għal post 142 għandna lil-Luna Alicia Sky Lilia Patch għandha isem twil Luna Patch tinċemplu l-mama ta' Luna għandha n-numru M4163 tajjeb. Kont ngħidilkom ukoll li aħna ngħaddu l-ismijiet tat-tfal tagħkom ninfurmaw lill-awtorità edukattivi li dawn it-tfal ġew irreġistrati fl-iskola tal-Knisja. L-għodwa tajba, Sinjura. Good morning. Għalluna li ma' skola St. Dorothy Slima. Grazzi, Sinjura. Thank you, bye-bye. St. Dorothy Slima għal Luna tajjeb u issa ngħaddu għal dik it-tifla li qiegħda fin-numru 143 għal Kate Kassar. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu mela għal Kate li ma' skola, Sinjura Kassar. St. Dorothy Slima, grazzi Sinjura, napprezzaw. Grazzi. St. Dorothy Slima għal Kate Kassar. Kate għandha n-numru M1834 u hekk għandna għażla oħra u se ngħaddu għal Luisa Zerafa li tinsab fil-post 144. Luisa għandha n-numru M3793 tajjeb. U pass mixin ukoll biex nikkonkludu dan l-eżerċizzju dolodu bil-kollaborazzjoni tagħkom u bil-ħidma tal-impjegati tagħna. Nirringrazzjahom kollha dedikazzjoni tagħhom u l-impenn f'din il-ħidma tan delikata u ta' preċiżjoni kbira. Tajjeb ukoll ngħidilkom dak li għattilkom qabel forsi ma kontux magħna dak il-ħin għaliex ingħaqadtu iktar tard magħna peress li l-għażla t-tifla tagħkom kellha taħbad f'dawn il-ħinijiet li aħna għad nibatulkom email f'daw il-ġranet li ġejjin tajjeb. Dina l-email tikkonferma l-għażla li jintom għamiltu, nistidnukom ukoll li jintom tikkonfermawa, nistidnukom ukoll li tikkonfermaw
il-kollaborazzjoni ta'kom mal-iskola li jintom tkunu għażiltu, nitolbukom ukoll ħlas tar-reġistrazzjoni biex aħna nħallsu l-ispejjeż tal-ħidma kbira li għamlu daw l-impjegati tagħna f'dan l-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja. U natukom ukoll il-possibilità għal min jixtieq, mhux għal min ma jixtieqx m'hemmx għalfejn, li tindigaw xi skejjel li tippreferu forsi iktar minn dik li ktibtu t-tifla tagħkom, forsi toqgħodu iktar viċin, jew kellkom kontu tattendu intom, jew kellkom xi ħadd li jaf din l-iskola u rrekomandajilkom, intukom iċ-ċans li tindikawna preferenzi ta' skejjel oħra u toqgħodu fuq il-waiting list. Nindikawlkom dan tistgħu tagħmluh jew billi tibgħamlu reply għall-email li nkunu batnilkom, anke hemm diġà email oħra bħala reply preparata biex intom kemm tindikaw biss nippruvaw nissemplifikaw il-proċess kemm jista' jkun. Jew hemm ħolqa hemm link li twassalkom għal online system li fiha intom tatuna dawn id-dettalji li għadni kif semmejt sewwa. Ovvjament kridu dejjem tgħidulna l-isem u l-kunjom tat-tifla, in-numru tal-applikazzjoni tajjeb, ħalli aħna nkunu nsibuha mill-ewwel, u anka il-livell aħna ta' min infakkarkom li dan l-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja jieħu ħsieb idħul f'diversi livelli tal-sistema edukattiva. L-għodwa tajba, Sinjura Zerafa, yes, għal-Luisa, St. Dorothy Slima, grazzi Sinjura, nirringrazzja, thank you, grazzi ġurnata tajba, St. Dorothy Slima għal-Luisa Zerafa. Kontit ngħidilkom li dan l-uffiċċju jieħu ħsieb idħul fid-diversi livelli tas-sistema edukattiva. Nibdew miż-żgħar jieħu ħsieb idħul fil-ewwel sena kindergarten, idħul fit-tieni sena kindergarten, fl-ewwel sena primarja għal dawn it-3 snin li għadhom kif għaddew, ħadna ħsieb ukoll idħul għal skola St. Monica Gżira fir-raba' sena primarja u anka għal-livell tal-sekondarja fil-Form 1 jew kif ngħidu l-allun il-7 sena sewwa sekondarja l-għodwa tajba Sur Mintof, bonġu għal-Mija. No choice, grazzi Sinjur, grazzi napprezzaw, grazzi, good day, no choice għal-Mija Mintof. U barra dawn il-livelli kollha neħdu ħsieb ukoll idħul ġewwa l-iskejjel ta' Għawdex. Yes, l-għodwa tajba Sinjura Ġus. Hello, Sinjura Ġus, ma nafx hekk għadix fuq il-linja. Hello. Il-mamma ta' Nikola Ġus, yes, tlifna il-linja ma jimpurtax, nerġgħu nċemplu lill-mamma ta' Nikola Ġus li tinsab fil-post 146, Nikola għandha n-numru M4349 u qed inċemplu propju bħalissa lis-Sinjura Nikol li kienet magħna fuq il-linja ma minħabba xi diffikultà teknika tlifna l-linja u nerġgħu nċemplula bħalissa tajjeb. Naraw x'inhi l-għażla tal-mamma ta' Nikola. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. St. Dorothy Slima, grazzi Sinjura. Grazzi, St. Dorothy Slima, good day. Ġurnata tajba, St. Dorothy Slima għal Nikola Ġus u issa ngħaddu għal Valentina Dalli. Valentina Dalli li tinsab fil-post 147. L-għodwa tajba, Sinjura Dalli, għal Valentina, St. Dorothy Slima, grazzi Sinjura, grazzi napprezzaw, St. Dorothy Slima għal Valentina u issa ngħaddu għal Charlotte Guzman, Charlotte Guzman li għandha n-numru M5303 tinsab fil-post numru 148 u jien issa bdejt paġna 22 minn 26, kull ma baqa' 4 paġni oħra minn daw 26 paġna. Yes, l-għodwa tajba, Signora Guzman, St. Dorothy Slima, grazzi Signora, grazzi. St. Dorothy Slima għal
Charlotte Guzman, tajjeb, u sajmis l-Hope Zammit Saliba Toledo, ħannaraw xini l-għazla tal-ġenituri ta' Hope Zammit Saliba Toledo. Hope tinsab fil-numru 149 u għanda il-numru M5270. Tajjeb, titilu kont tnajdilkom kif ikompli il-proċess billi mhux biss nippubblikaw il-lista tal-għażliet tagħkom fuq il-website tal-Knisja fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja u fejn ikun hemm anke disponibbli r-recording ta' dina it-trasmissjoni wkoll, imma wkoll nibatulkom email fejn ikkonfermaw l-għażla tagħkom, nitolbukom tapprovaw il-kollaborazzjoni mal-iskola ta' fejn intom ktibtu t-tifla tagħkom. Nistidnukom ukoll biex tagħmlu l-ħlas ta' reġistrazzjoni ta' €50 u mbagħad nagħtukom anke il-possibilità li tindikaw xi skola ta' preferenza biex toqgħodu fuq il-waiting list. Dina mhux bil-fors kulħadd jimliha, anzi jimliha biss min jixtieq forsi jibdel l-iskola tajjeb u dan jista' jagħmlu mingħajr ma jitlef ir-reġistrazzjoni li huwa jkun għamel. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal-ħow, St. Francis Imsida. Grazzi, Signora. Grazzi. Ġurnata tajba, St. Francis Imsida għal-Hope, tajjeb, u direzzjoni tajli li mlejna skola oħra, ġifiri St. Francis Imsida, ħanna raw it-tfal li ħajibdaw jattendu din għall-iskola li huma Ela Xiberras, Mitjan Grasso, Martina Xwireb, Elen Sherry Noel Marie, Eve Mifsud, Nina Aksisa Sejwel, Katalea Baldacchino, Giulia Amato u Hope Zammit Saliba Toledo. Dawn huma tfal li ħibdew jattendu ġewwa St. Francis Imsida tajjeb u issa nkomplu bil-proċess ta' dħul li tinċemplu lil mama ta' Kendra De Bono li tinsab fil-post 150. Tajjeb, u l-għazla tal-iskejjel il-firxa li jintom tistaw tażlu minnom naqset ċiftit ieħor, pero aħna nkomplu b'dan il-proċess u propju bħalissa tinċemplu lil-mama ta' Kendra De Bono. Kendra għandha n-numru M4194 u tinsab fil-post 150. Tajjeb, wasalna f'paġna 22 minn 26 paġna u minn kollox applikazzjonijiet f'dina dana għanna 175 ħan ikkonferma malaj, manzi 176 applikazzjoni għanna u ħan naraw x'inhuma l-għażliet tagħkom. Dan ifisser li jekk għandna 176 baqa' għandna 27 applikazzjoni oħra. Pratikament finqas minn nofsija oħra għandna nispiċċaw dina s-sessjoni din il-laqgħa tagħna magħkom. Tajjeb, il-ħin bħalissa huwa l-ofsinhar neqes kwart u qed inċemplu l-mama ta' Kendra De Bono li tinsab fil-post 150. Ħanraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħha. L-għażla l-firxa tal-iskejjel li intom tistgħu tażlu minnhom issa huma Our Lady Immaculate ġewwa il-Ħamrun, St. Dorothy Sliema u St. Francis Cospicua u St. John Antid Gudja. Ġifieri l-firxa tal-iskejjel issa hija ristretta għal 4 skejjel tajjeb u li intom tistgħu tażlu minnhom. Fuq l-screens tagħkom taraw ukoll kemm għandna postijiet għal kull skola u kif taraw kull darba li konna xi għażla in-numru ta' maġemp l-iskola li tkun intażelet jinbidel jonqos dejjem b'wieħed. Din hija sistema tal-grafika li kienu żviluppaw għalina fl-ewwel sena li bdejna nadottajna din is-sistema meta konna bil-COVID u ma stajniex nagħmlu il-laqat li konna nagħmlu tradizzjonalment magħkom fejn intom kontu tiġu ġewwa sala u tagħmlu l-għażla tagħkom. Dik is-sena kellna nivvintaw prattikament din is-sistema ġdida jew differenti milli kellna qabel, però sistema li rnexxiet mill-ewwel darba li ħaddimnija mill-ewwel intoġbot u mill-ewwel ħadna l-feedback li għandna nkomplu pjuttost b'din is-sistema milli nerġgħu lura s-sistema li kellna qabel.
kulħadd jiffranka daqsxejn tal-ħin, hija sistema wkoll ħafna trasparenti. Nirringrazzja wkoll il-notar Robert Aquilina li dejjem jakkumpanjana, Signora De Bono, l-għodwa tajba, bonġu għal-Kendra, Limaskol, Our Lady Immaculate għal-Kendra, tajjeb, thank you, mela, thank you. Għal-Kendra, De Bono, mela Our Lady Immaculate School ġewwa il-Ħamru, fil-qasir najdula Olis, u issa ngħaddu għal Charlotte Sammut, sewa, Charlotte Sammut. L-għodwa tajba, sir? Yes, għal Charlotte li ma skola? St. Dorothy Slima, nirringrazzjawk, sir. Thank you. St. Dorothy Slima għal Charlotte Sammut, tajjeb, u issa wasalna fin-numru 152, tinċemplu l-mama ta' Martina De Bono, tajjeb, tinċemplu la propju bħalissa, u Martina għandha n-numru M4662, naraw xini l-għażla tal-ġenituri ta' Martina, u nkomplu b'dan il-proċess. Kontit ngħidilkom li din is-sistema konna żviluppajni hekk kif faqqa l-Covid, tiftakru l-Covid pratikament faqqa f'Marzu u konna għadna kif spiċċajna il-polots li kellna nagħmlu, il-polots għasna fi konni spiċċajni jom ngħidilkom il-verità. Ma l-polots konna diġà nagħmluhom online, konna nagħmluhom kif ngħidulhom illum hybrid, imħaltin, fis-sens li kontu tistgħu tiġu kemm fis-sala u segwu l-polza preżentament, fiżikament kunu preżenti magħna, u kontu diġà tistgħu segwuhom online għaliex konna diġà nittrażmettuhom permezz tal-internet sewa b'din is-sistema tal-internet illum tagħmel ħafna affarijiet faċli u mingħajr ħafna spejjeż kbar jew ħafna apparat kbir illum kważi kulħadd għandu computer u jkollu l-internet u tista' segwi minn kullum kien mhux biss għaż għandek bżonn tkun Malta, tista' tkun fejn tkun tajjeb prattikament. Il-sistema tal-intella u l-polots li trasmettuhom permezz tal-internet konna diġà tinħadmuha qabel u bagħad meta faqqa l-Covid kellna naraw sa nagħmlu peress li ma stajniex dak il-żmien konna kulħadd irid joqgħod ġewwa daru, konna nilbsu l-maskli u dawn l-affarijiet. U inventajna din is-sistema u parti mis-sistema kienet din għall-grafika li jżommkom up to date moment, minuta, għażla, kemm minnaħa min imissu, mill-ismijiet ta' tfal. Yes. Iva ħajġi ħdejkom, nirringrazzjawkom, all right. Issa, ninċemplu propju bħalissa l-Sinjura Martina De Bono, pero sejħunna mill-studio, mill-uffiċċju ta' ġewwa, nkomplu nispjegaw daqsxejn l-iżvilupp ta' din is-sistema, propju meta faqqa l-Covid kellna naraw sa nagħmlu u nirringrazzjaw ħafna lil-nies tal-We Media. L-għodwa tajba, Sinjura De Bono. Yes, għal Martina. St. Francis Cospicua. Grazie, Signora. Grazie, good day. St. Francis Cospicua. Għal Martina De Bono u issa ngħaddu għal Mia Aquilina. Tajjeb, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Mia Aquilina. Mia Aquilina għandha n-numru M5255, tinsab fil-post 153. Fakkarkom li tkunu tistgħu taraw recording ta' dina trasmissjoni għada fuq il-website tal-Knisja fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Anka nippubblikaw l-ismijiet u l-għażliet li intom għamiltu tal-iskejjel li għażiltu tajjeb. Jekk ikunu kemm għas-sodisfazzjon tagħkom u anka għan-nies li qegħdin fuq il-polza ta' parteċipazzjoni tajjeb. Aħna rridu niftakru li barra intom li llum qegħdin tieħdu sehem propju f'dina l-għażla tal-iskejjel, għandna nies oħra li xtaqu li jkunu wkoll li għażlu skola tal-Knisja ħadu sehem fil-polza ta' parteċipazzjoni u dana. L-għodwa tajba, Sinjura,
Yes, hello. Yes, Salmia. Saint Dorothy Slima, grazie signora. Saint Dorothy Slima għal Mia Aquilina. Tajjeb, u għanna għazla oħra u issa wasalna għal Caitlin Tivalapil. All right. Yes. Għet inċemplu l-ġenituri ta' Caitlin Tivalapil imma ilhom iċemplu l-om għal dawn l-aħħar kwarta jinformawni u ma nistawx naqbduhom. Jiddispjaċina sa jkonna inkomplu bil-proċess. Ħan nispjega daqsxejn bl-Ingliż għaliex il-ġenituri mill-lider huma barranin u dawna dejjem jistgħu jekk dana jċemplunna fuq it-telefons li konna tajnikom fuq l-email ta' l-emerġenza tajjeb. Fil-każ nieħdu l-għażla tagħhom il-mument li aħna naqbduhom, però ovvjament ma jistgħux jaħassru għażliet oħra li jkunu saru sa dak il-ħin. Ġifri aħna nkomplu bil-proċess u jekk tintela skola u xtaquha ma jkunux jistgħu jażluha. Ma jistax ikun li l-proċess jieqaf dana tajjeb. Kif tafu intom aħna pubblikajna r-regolamenti, d-dettalji kollha minna l-laqgħa ta' preparazzjoni u ikonna l-proċess ikompli. I would like to explain what is happening at the moment. The parents of Caitlin Tivalapil, who are not Maltese, as I understand, so I will explain in English. We have been for the last minutes trying to contact them by phone. Unfortunately, we cannot get through. This is rather disappointing for us and probably even for them as well. However, the process cannot stop. The whole process has been delineated, indicated in the regulations, and we do indicate that if you are obliged to be available when we call you, so you have to keep your phones available. We have given everybody the possibility even of changing phones or asking other friends or relatives to substitute for you if you cannot make it on this day and at this time. So we have given all the possibilities and we have been very flexible, but we cannot stop, at this point in time, we cannot stop this process. In the email we have sent you, we have indicated a special emergency number which you can always call and tell us what is your choice. However, you will make the choice according to the availability of places that you will have at that moment. And you cannot choose any school which might have been filled in the meantime. So I would like to make all this clear. We will also try to call, if you do not call us during this session, we will call you also in the coming days, and you can also contact us. In the email we had sent you, had indicated an emergency number, and you can also call. The emergency number is 79990271. It is also on the screens. So if you need to call, these people should call us, the parents, if they are listening to us, the parents of Caitlin Tivalapil, they can call us on this number, which is appearing also on the screens, 79990271, and we will take their call, and they can make the choice according to the availability of schools at that moment. So we will continue with the process. We will skip this applicant, and we will continue. No reply. Yes. So now we have Lodwa Taiba, Signora Vassallo. Bonjour. Saint Dorothy Slima. Thank you, Signora. Thank you. Congrats, Signora. Saint Dorothy Slima for Melania Vassallo. U nkomplu bil-proċess, estet inċemplu l-mama ta' Alicia Franzien Cremona. Alicia għanda il-numru M4362, da fil-post 156, skużawni, għanna Saint Dorothy Slima,
Ir-reġija ġiet tarellat l-ismijiet ta' tfal li ħajbdew jattendu din l-iskola ġewwa Taslima ta' St. Dorothy. Għandna lil Marija Vella, Emily Brinkat, Nora Grima, Emma Mallija Zoppardi, Mia Kassar, Emily Mifsud, Nina Camilleri, Maraja De Manuele, Emma Kate Farrugia, Fej Chantar, Bethany Buttigieg, Sophie Ellur, Carly Fiteni, Katie Azzopardi, Nia Kostov, Eve Fava, Giulia Skiro Apap, Emma Kushkiri, Sky, Lilia, Pac, Luna, Alicia, Kate Kassar, Luisa Zerafa, Nicole Ajuz, Valentina Dalli, Charlotte Guzman, Charlotte Samut, Mia Aquilina u Milania Vassallo. Sewada kum tfal li ħajbdaw jattendu l-iskola ta' St. Dorothy ġewwa Taslima minn Settembru li ġej. Inkomplu bil-proċess ta' l-għażla tinċemplu bħalissa lil-mama ta' Alicia Francien Cremona, ma nafx hekk hux qiegħda fuq il-linja, li dieradna ma badnijiex u dana. Nirringrazzjawkom, aħna wasalna f'paġna 23. Rest. Yes, Lodwa tajba, Signora. Alicia. Our Lady Immaculate. Thank you, Signora. Thank you. Our Lady Immaculate, Alicia. U issa ngħaddu għal Ava Gat Gamester. Ava Gat Gamester fuq il-numru 157. Naraw xini l-għażla tal-ġenituri ta' Ava Gat u nimxu minn hemmhekk tajjeb. Tinċemp risqin lejn it-tmiem ukoll u ma baqgħna xi 20 applikazzjoni oħra u dalwaqt inkunu spiċċajna nimmaġna li l-ħin bħalissa huwa xi l-ofsinhar, ekku l-ofsinhar dalwaqt u t-tiġiġa ma nafx hekk hux qiegħda fuq in-nar. Tinċemplu lill-mama ta' Ava Gat Gamester bin-numru M6051 fin-numru 157. L-għażla tal-iskejjel issa naqset xi ftit iktar tajjeb. Tistgħu tagħżlu minn Our Lady Immaculate ġewwa il-Ħamrun. Għandna wkoll St. Dorothy Slima għadha kif imtliet issa. U għadbaqanna postijiet ġewwa St. Francis Cospicua u St. John Antit Gudja tajjeb. Yes, Lord, what tajba, Signora? Yes, for Ava, Our Lady Immaculate. Thank you, Signora. Thank you. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Ava Gat Gamester, Our Lady Immaculate El Hamrun. Yes, Lord, what tajba, Signora Shkembri? Yes, Alema. Our Lady Immaculate Il-Hamrun Alema Shkembri. Grazie, Signora. Grazie, grazie. U issa twins, Naomi Ann Jacob Francis u Pauline Ann Jacob Francis. Naomi u Pauline. Sawa ħanaraw xini l-għażla tal-ġenituri ta' dawn it-twins għall-ma skola. U ek wasalna fil-numru 159. Fil-numru 159. Timpropju bħalissa nċemplu l-ġenituri ta' dawn it-twins, Naomi u Pauline. Tajjeb, l-għażla tal-iskejjel hija bejn Our Lady Immaculate Hamrun, St. Francis Cospicua u St. John Antit Gudja. Naraw x'inhi l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom, ilna 2 u nofs magħkom. Tajjeb, mid-9 u nofs. Yes, Lord, what tajba, Signor? Yeah, good morning. Yes, yes. No choice. Okay, thank you. Thank you, thank you. Welcome. Thank you. No choice for Naomi and Pauline. No choice. U sa mmorru għal Mia Farrugia fil-post 160 sewa 160. Mia Farrugia bin-numru M5373 tinċemplu propju lill-mama ta' Mia Farrugia li tinsab paġna 23
U hekk kif ikonna din l-għażla mbagħad ngħaddu għal paġna 24 u nkunu nistgħu nċemplu wkoll l-applikazzjoni li jmiss wara. Meta nċemplu bħalissa lil mama ta' Mija Farrugia. Mija Farrugia fin-numru 160. L-għażla tal-iskejjel issa hija Our Lady Immaculate, il-Ħamrun, St. Francis Cospicua u St. John Antid Gudja. Tajjeb. Naraw xini l-għażla tagħkom qed nara l-iskrin tal-ismijiet ta' tfal, telgħu l-fuq ukoll jidderu iktar ismijiet ta' tfal u intom qegħdin nissegwu pass pass dak li qed jiġri ġewwa l-istudio tajjeb bl-għażliet ukoll ta' li qed jagħmlu ġenituri ta' tfal li kien imisshom. Fakkar li r-riżultat ta' da yes. Yes, l-għodwa tajba sur Farrugia għal Mija. St. John Antid, grazzi ser, grazzi ħafna. St. John Antid għal Mija Farrugia u issa ngħaddu għal paġna 24, ngħaddi l-paġna 23 lin-notar u nibdew fuq paġna 24 fuq net għandi lil Ela Gigo bin-numru 161 tajjeb qed inċemplu propju bħalissa lil mamata Ela Gigo bin-numru M5654 u din tinsab fil-post 161. Ħanaraw x'inhi l-għażla tas-Sinjuri Gigo għal Ela u nkomplu b'dan il-proċess hekk issa risqin propju għall-aħħar ftit paġni ta' dana il-lista għax l-aħħar paġna 26 kull mandi applikazzjoni waħda fuqha, jiġri prattikament baqgħandna żewġ paġni biss x'nimlew u nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tal-li segwejtu pass pass dina il-proċess naħseb kultant. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. St. John Antid, grazzi Sinjura, grazzi. St. John Antid għal Ela Gigo u l-direzzjoni tajdli u kolli yes. Okay. Mela, it-tfal li ħibdew jattendu St. John Antid huma Pearl Marie Buzuttil, Emilia Joy Gauci, Katrina Mikallef, Maeve Aġuz Ketkuti, Emily Colero, Nirvana Xikluna, Giulia Bugelli, Mija Farrugia u Ela Gigo. Dawn huma tfal li ħibdew jattendu ġewwa St. John Antid ġewwa Cospicua. Sorry, ġewwa il-Gudja, ħadsbal sewa. Id-direzzjoni wkoll qed jgħiduli li rnexxielhom daw sinjuri l-ġenituri ta' Kajtlin Telavapil ċemplunna fuq dan in-numru ta' emerġenza u ħanieħdu l-għażla tagħhom issa tajjeb. Ovvjament għadha kif imtliet pereżempju St. John Antid u allura ma jistgħux jażlu dik l-iskola. Fil-każ li iktar li jistgħu jagħmlu hija jinkitbu fuq il-waiting list u jpoġġuha bħala skola ta' preferenza. Bħalma jistgħu jagħmlu għall-iskejjel l-oħra kollha li diġà imtlew il-postijiet tagħhom. Nistennew li jġibunna il-mobile fl-istudio għaliex ovvjament dan issa mhux qed nużaw il-telefon tal-istudio li jaqbad magħna b'mod dirett hawnhekk qudiemkom, imma nkunu xorta nistgħu neħdu t-telefonata u narsimgħu x'inhi l-għażla tagħhom. Nimmaġina li bħalissa qed jispjegawlhom x'inhuma l-għażliet li huma għandhom u x'inhu jiġri tajjeb. Aħna l-proċess darwaqt nerġgħu inkomplu wara li nieħdu din l-għażla bagħad ngħaddu għall-ġenituri ta' Sara Bsajla M3743 Sara Bsajla li tinsab fin-numru 162. Però bħalissa din nitkellmu mal-ġenituri ta' Kajtlin Telavapil li ħajtuna wkoll l-għażla tagħhom dalwaqt tkunu magħna. Nirringrazzjakom tal-li qegħdin issegwu dina dan il-proċess, kultant daqsxejn tedjanti u kultant forsi anke lilkom kun daqsxejn ta' emozjonanti wkoll għax tibdew taraw l-iskejjel jimtlew u tajt ħajkolli post tat-tifla tiegħi
Jina nawguralkom li kulħadd ikollu edukazzjoni mill-aħjar dak kollu li jxirqilhom it-tfal u ċert li bil-sapport tagħkom huma wkoll jimxu il-qudiem tajjeb. Wasalna biex nieħdu dina l-għażla tal-Caitlin Tilavapil bin-numru M5920. Forse we should explain a bit in English. The parents of Caitlin have contacted us through the emergency number, and now we are taking their choice. They cannot change choices that have already been made, but we will offer them places from Our Lady Immaculate Hamrun or St. Francis Cospicua. Those are the two schools that still have available places. Otherwise, they can also make no choice or also be on the waiting list. Yes. Good morning or good afternoon. Yes. Yes, your choice. Yes. You choose. Yes, you choose which school? Our Lady in Hamrun. Our Lady in Hamrun. Thank you. Yes. Okay. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Mela għazlu Our Lady Immaculate in Hamrun sewa u għanna dina l-għazla u kol. Forsi nikbu l-ħina unek, xħenu bħalissa l-offsinar 1208. Tajjeb, u konna wasalna number 161. After 161. We're keeping that xej records ħalli xumbat ninsew. Aħjar nikbu mill-ewwel tajjeb u konna d-dettalji biex kien għalla xi diffikultà nkunu nistgħu nirrispondu wkoll tajjeb. Alla volja naħseb għandna l-reġistrazzjoni dan il-filmat il-recording ta' din trasmissjoni tgħinna wkoll jekk ikonna bżonn nerġgħu niċċekkjaw x'ġara matul dawn għal-għażliet. Bħalissa din inċemplu wkoll il-mamma ta' Sara Bsajla, naħseb kien qiegħda tistenna din it-telefonata u kellha tistenna xi ftit. Hekk kif tkun fuq il-linja magħna nkunu nistgħu nieħdu l-għażla tal-ġenituri ta' Sara Bsajla tajjeb. Sara Bsajla li tinsab fin-numru 162 u n-numru ta' Sar. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Għal Sar, Our Lady Immaculate. Grazzi, Sinjura, grazzi. Our Lady Immaculate għal Hamrun għal Sara Bsajla. U issa dinna naqbdu l-ġenituri ta' Janel Ciliberti, sewa tinċemplu l-mamma ta' Janel Ciliberti li tinsab fin-numru 163 bin-numru M5011. Tajjeb, kanna l-għażliet ta' dawk kollha li kienu fil-lista wkoll. Din il-problema li kellna li ma stajniex naqbdu daw il-ġenituri qbadnihom ukoll ċemplunna fuq in-numru tal-emerġenza. ħadem ukoll ftit wara li kien imisshom fil-fatt ftit inbidlet is-sitwazzjoni li fl-laħqet imtliet skola oħra. U issa din inċemplu Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Good morning. No choice. Grazie, thank you, Sinjura. Thank you, bye-bye. Thank you, no choice. Għal Janel Ciliberti. U issa din inċemplu l-mamma ta' Emma Mikallef bin-numru 164 fin-numru 164 skont il-riżultat tal-polza tal-għażla. Għandha il-numru M4533 u ħannaraw x'inhi l-għażla ta' sinjuri ta' ġenituri ta' Emma Mikallef tajjeb. Ftit risqin lejn it-tmiem, ftit iktar minn 10 applikazzjonijiet oħra baqgħanna u nikkonkludu dina s-sessjoni magħkom. Nirringrazzjawkom tal-kooperazzjoni, nżamm ir-ritmu ta' ftit aħjar minn minuta kull applikazzjoni, għalkemm f'xi mumenti kellna ftit ta' diffikultajiet żgħar, però kollox ġie superat u komplejna bil-proċess tajjeb. Grazzi wkoll għall-ħidma tal-nies tal-uffiċċju li lestunna dawn il-listi u jkunu iċċekkjati u ma jkollhom żbalji fihom. Grazzi wkoll għall-kooperazzjoni tagħkom tal-laqgħa li għamilna l-bieraħ u anke tal-dolodu għattu tistennew il-telefonati tagħna tajjeb. Nifhmu li jisna magna tittaħdem wieħed wara l-ieħor imma
għalkemm ħafna nies u kulħadd differenti ma kulħadd isegwi l-proċess u jirnexxielna nimxu flimkien tajjeb u nieħdu l-għażliet tagħkom. Bħalissa ninċemplu lil mama ta' Emma Mikallef tajjeb li tinsab fil-post 164 Emma għandha n-numru M4533. Hekk kif nispiċċaw dina s-sessjoni magħkom dolodu aħna nerġgħu nirritornaw lejn l-uffiċċji tagħna ġewwa Ħalbalzam u hemmhekk nippreparaw il-lista li ntellaw fuq il-website u anka nibdew nippreparaw l-email li sa nibatilkom. Barra minn hekk aħna nfakkarkom li kull ġimgħa ikonna il-polot u l-għażliet ta' reġistrazzjonijiet ta' livelli oħra tajjeb. Aħna nibdew l-ewwel mill-iskejjel ta' Għawdex u mbagħad bdejna bil-Form 1 subien u bniet, issa din nagħmlu l-ewwel sena primarja subien u bniet. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura, għal Emma. Our Lady Immaculate tal-Emma Mikallef. Thank you, Sinjura. Thank you. Napprezzaw, thank you. U issa ngħaddu għal Nina Galia. Għal Nina Galia wasalna fin-numru 165. Nina għandha n-numru 11993. Tajjeb u tinċemplu propju bħalissa lill-mama ta' Nina ħannaraw sa tkun l-għażla tagħha. Mela mxejna f'dan il-proċess u kontit ngħidilkom li aħna nerġgħu nirritornaw lejn l-uffiċċji tagħna u nippreparaw il-lista ta' dawn ukoll nippreparaw ukoll l-email li nibatulkom f'dawn il-ġranet fejn nikkonfermaw l-għażla li intom għamiltu dolodu, nispjegawkom ukoll il-dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni min-naħa tagħkom mal-iskola li intom għażiltu. Din id-dikjarazzjoni tistgħu diġà ssibuha fuq il-website tal-Knisja fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja, però nibbatulkom bħala attachment memuża ma' l-email ukoll biex dak li ikun jista' jara. Prattikament intom twedu li taħdmu fl-imkien mal-iskola tajjeb li tikkollaboraw ma fiex affarijiet partikolari. Forsi l-iktar dettal rilevanti sa ċertu punt imma li huwa wkoll iddikjarat fir-regolamenti għadħul fl-iskejjel tal-Knisja huwa li l-iskejjel tal-Knisja joffru t-tagħlim tar-reliġjon u ma joffrux il-kors tal-etika kif joffru skejjel oħra tajjeb. L-iskejjel tal-Knisja joffru t-tagħlim tar-reliġjon Kattolika, sintendi għal kattoliċi għal dawk li mhumiex insara, mhumiex kattoliċi. Bat jagħmlu arranġamenti jekk ma jridux isegwu dan it-tagħlim, jagħmlu arranġamenti mal-iskola partikolari li jkunu huma għażlu. U prattikament li intom tikkollaboraw mal-iskola ma fihx affarijiet partikolari din id-dikjarazzjoni tajjeb. U mbagħad nistidnukom ukoll biex tagħmlu l-ħlas ta' 50 euro. Dan jekk jistgħu tagħmluh permezz ta' online, permezz tal-cards tajjeb, plastic cards jew il-Visa cards jew li jkollkom tiffaċilita ħafna il-proċess. Natukom ukoll ħolqa fejn tkunu tistgħu tagħmlu dawn l-affarijiet biex ma nikkumplikawx l-affarijiet għax min iweġibna b'email natukom ukoll il-possibilità li tweġbuna b'email, però f'dak il-każ imbagħad tkunu tridu toqgħodu tibagħtu wkoll check bil-posta tajjeb. U fl-aħħar ukoll nagħtu l-possibilità li min jixtieq joqgħod fuq il-waiting list. Il-waiting list tindikawna li ma skejjel tippreferu. L-għodwa tajba, Sinjura Galia, għal Nina. No choice, grazzi Sinjura, grazzi Sinjura, bye-bye. Mela l-mama ta' Nina Galia, no choice, u issa ngħaddu għal mama ta' Ġena li Borġ, M5601, fin-numru 166, ħannaraw sa tkun l-għażla tal-mama tal-ġenituri ta' Ġena li Borġ u nkomplu bil-proċess. Din l-email tagħtikom il-possibilità li toqgħodu wkoll għal min jixtieq fuq il-waiting list u tistgħu tindikaw minn skola waħda sa 5 skejjel. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Ġena li Our Lady Immaculate, sewa Sinjura, Our Lady Immaculate għal Ġena li Borġ, tajjeb, nirringrazzjawkom
Grazzi. U s-sanaddu għal Emma Spiteri. Emma Spiteri bil-numru M4616 fil-post 167. 167 place, Emma Spiteri, M4616. Naraw xini l-għazla tal-ġenituri ta' Emma Spiteri u hekk nkunu mlejna paġna oħra nkunu qed noqorbu ħafna dejn it-tmiem ta' din is-sessjoni ma'kom dolodu. Tajjeb, fakkarkom ukoll li il-waiting list titħaddem hekk kif konna xi kanċellazzjoni. Aħna il-postijiet li għandna disponibbli skola mtliet m'għandniex postijiet oħra moħbija jew li se jinħolqu b'xi miraklu b'xi ħaġa ma nafx minn kif. Sewa l-postijiet li kellna disponibbli li ddikjarajna wkoll fir-regolamenti għadħul ikunu mtlew. Lodwa tajba, Sinjura. Hello, għal Emma. St. Francisco Spiqua, grazzi Sinjura. Grazzi, bye. St. Francisco Spiqua għal Emma Spiteri u issa ngħaddu għal paġna 25 fuq net għandna lil Maraja Bort fin-numru 168. Maraja għandha n-numru M5118 ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri. Kont ngħidilkom li l-waiting list titħaddem hekk kif xi ħadd jibdel il-ħsieb tiegħu jkun irreġistra f'xi skola tal-Knisja u jinformana li mhux se jibgħatha hemmhekk. La darba isir dan tittieħed id-deċiżjoni u tiġi komunikata għalina, aħna nikkom. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Our Lady Immaculate. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Oles għal Maraja Borġ. Ekku għanna għazla oħra u sa nazlu għal Mia Gott li għanda numru M2024 u tinsaf il-post 169. Mia Gott. Tajjeb, mela il-waiting list taħdem hekk kif ikonna xi kanċellazzjoni. Lodwa tajba, Sinjura, għal Mia. Our Lady Hamrun. Grazzi, Signora. Grazie. Thank you. Mela għanna Our Lady Immaculate għal Mia Gott u se ninċemplu l-ġenituri ta' Ivanka Sulem. All right. Ekku għanna telefonata oħra minnant li ħaneħduha permezz tal-mobile tal-papa ta' Ivanka Suleman, ħannaraw ċini l-għazla tijaw. Yes, ekku ħajġibunna il-mobile propju bħalissa. Yes, good morning. Yes, can you tell us your choice for Ivanka? Okay. Yes, Our Lady in Hamrun. Yes, Our Lady Hamrun. Thank you very much. Thank you. So, għanna l-għazla u kol tal-papa ta' Ivanka, Our Lady Immaculate il-Hamrun, u issa naddu għal-għazla oħra għal-ġenituri ta' Caitlin Spiteri, fi un numru 100. Yes, Lodwa tajba, Signora. St. Francisco Spiqua għal Caitlin. Grazie, Signora. Grazie. Grazie, nawgurawlkom, yes. Dik kienet l-għażla tal-ġenituri ta' Caitlin Spiteri u issa ngħaddu għal Eta Rose Kutajjar Borġ fin-numru 172. Yes, Signora, Lodwa tajba. Mela, Our Lady, yes, grazie, Signora, grazie. Mela, Our Lady Immaculate School għal Eta Rose Kutajjar Borġ. U issa tinċemplu propju l-mama ta' Michela Joe Vella Gauci. Yes, Lodwa tajba, Signora. Our Lady Immaculate. Grazie ħafna, Signora. Grazie, Our Lady Immaculate għal Michela Joe. U issa naddu għal Emma Fenek Adami. Narsa tkun l-għazla tal-ġenituri ta' Emma Fenek Adami li tinsab
fil-post 174 wasalna l-għodwa tajba, Sinjura. Olis Alemma, grazzi, Sinjura. Olis, Our Lady Immaculate School in Hamrun, għal Emma Fenek Adami, u propju naddidina l-karta u koll il-pagġna 25 l-notar biex jiċċekjani, u issa wasalna propju fl-axħar għazla li għanna dolodu tinċemplu l-ġenituri ta' Valentina Bonavija. U ovvju li baqanna xiftit postijiet f'xiftit skejjel, aħna dawn għat nofruhom il-dawk li qegħdin fuq il-lista ta' parteċipazzjoni tajjeb, pero dan isir fil-xar ta' Ġunju, għax aħna sal-aħħar ta' Mejju inkomplu bil-proċess li ddikjarat fil-regolamenti ta' dħul għal livelli l-oħra, xissa wara li spiċċajna dħul fl-ewwel sena primarja, ngħaddu għad dħul fit-tieni sena kindergarten sewa, għandna kemm għas-subien u anka għal-bniet isiru l-polots tagħhom u s-sessjoni wkoll tal-għażla tar-reġistrazzjoni fejn il-ġenituri jagħmlu l-għażla tagħhom, dan ifisser diversi laqat u jgħaddu ftit tal-ġimgħat, u wara li nlestu l-livell ta' t-tieni sena kindergarten, mbagħad ngħaddu għal-livell ta' l-ewwel sena kindergarten u l-istess għandna subien u bniet, polza u għażla ta' skola. U b'dawn il-sessjonijiet kollha inkun wasalna fil-bidu ta' Ġunju. Tajjeb, ġifri qabel il-bidu ta' Ġunju ma huwiex possibbli għalina li nħarsu lejn daw il-postijiet li baqa' u norganizzaw l-għażliet li jmiss għall-ġenituri li jmisshom fuq il-polza ta' parteċipazzjoni. Dan ma jfissirx li nsejnihom jew li ħanittraskurawhom, sempliċement huwa neċessarju li jkollna ftit spazju ta' ħin ta' żmien sa fejn aħna nistgħu nlestu daw ix-xogħlijiet l-oħra li diġà huma programmati u li rridu nagħmlu skont ir-regolamenti għad-dħul fl-iskejjel tal-Knisja, però kif inlestu dan ix-xogħol u mbagħad ngħaddu għax-xogħol li jmiss li aħna l-lundrajnieh dan huwa parti mill-proċess. L-għodwa tajba, Sinjura Bonavija, bonġu, għal Valentina, St. Francis Cospicua, grazzi ħafna, Sinjura, grazzi. U b'dik l-għażla wasalna għal konklużjoni tal-għażliet tagħkom tajjeb ta' tfal li ħejġu reġistrati f'dawn l-iskejjel tal-Knisja. U nirringrazzjakom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom, nirringrazzja wkoll it-tim li ħaħsieb iċemplilkom u tim li għandi miegħi hawnhekk ġewwa l-istudio u anka n-nies ta' Wi Studio. Nirringrazzja ma' ġenbi l-notar Robert Aquilina li għad jisma l-għażliet tagħkom bil-paċenzja kollha u jinnota jikteb l-għażliet li jintom għamiltu wkoll u għad iċċekkja l-listi li kelli jiena wkoll u kol tajjeb li għat jiffirmom jittimbrom kolla. Nirringrazzjaħ tal-paċenzja kbira tijaw, nirringrazzjaw kol il-Gejtu Farrugia li kienet jikteb l-ismijiet ta' tfal fuq il-listi ta' kull skola tajjeb u għek għanna lista separata ħna bl-ismijiet mux organizzata din id-darba skont il-riżultat tal-polza ma skont l-iskola li jintom għaziltu tajjeb. U nishtiq nillaqakom issa ma' tim liħor li ma kienx jider maħna l-istudio, issa tistaw taraw wiċċhom mhux biss smajtuhom fuq il-telefon u nirringrazzjahom ukoll u dana. Għandna lil-Analiz Vella tajjeb li taħdem ukoll fl-uffiċċju għadħu lil Damien Abela, lil Rajina El-Masri, l-tejna ta' spiss tiġi l-uffiċċju wkoll, l-Amelia Kalleja wkoll li tejna ta' spiss ukoll fl-uffiċċju ta' dħul tal-Knisja u s-Sinjura Cynthia Cassar li tmexxi l-uffiċċju ta' dħul tal-Knisja b'tant dedikazzjoni u b'tant paċenzja u professjonalità. Grazzi l-kol, grazzi wkoll il-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja, grazzi l-uffiċjali oħra fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija fil-Kurja tal-Arċisqof, in-nies ta' Media u lilkom il-ġenituri li segwejtuna ħadtu parti f'dan il-proċess u tajtuna l-għażliet tagħkom. Nawguralkom għall-edukazzjoni ta' awliedkom il-ġurnata tajba lil kulħadd.